huma kienu qed igawdu minn taxxi tal-poplu tagħna minn aħna maħna qed nieħdu xejn. Is-somma kienet li aħna ħanżommu it-talba għall-ħlas tagħna baxxa biex inkunu kompetittivi ħalli jibqgħu jiġu l-vapuri ħalli n-nies li għandna hawnhekk jibqgħu jaħdmu minkejja li qed nitilfu l-flus minn fuq l-intrapriża kollha. Dik il-loġika kienet li l-pajjiż ma setax l-imtarfa kienet kollha ODZ. Kollha ODZ. X'sar minnu l-Life Sciences Park? Taf ma tixtajli. Kemm minn dak li aħna naraw mill-politika Maltija huwa fil-fatt pantomima. Ħampoġilek mod ieħor. Imma respondi li dik, mbagħad poġġi li. Ħampoġilek mod ieħor. U mbagħad tisma' li għandna gonzi għall-bib tiegħu daw għandna taqasmu 500 euro kull wieħed fil-ġimgħa xurxin. U x'inhu froġa tlabt apoloġija għalija, imma assolutament huwa argument ta' tfal iż-żgħar. Tajjeb. Jiġifieri jekk vera. Rajt x'qalli? U ta' tfal iż-żgħar. Bil-defaw najdu kemm għal-buzz Min wahda neħibu t-nejn Ma nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Mela, l-elezzjoni tal-2008. Int mhux suppost kellek terbaħ. X'ħawel. Kulħadd hekk qalli. U il-persuna li qalili huwa Jean-Claude Juncker li kien il-Prim Ministru ta' apparti għax kien hemm oħrajn li qalu li hekk Malta, ma Jean-Claude Juncker, Prim Ministru tal-Lussemburgu. Li jiena kont sirt ħabib tiegħu sew li għenna li xulxin fl-esperjenza li kelli madwar il-mejda tal-Unjoni Ewropea. Meta kontatlu li aħna rridu immorru għal-Euro, għalli inti taf li kull pajjiż li daħħal il-Euro l-għada tal-elezzjoni li kien imiss il-Prim Ministru partikolari kun telef l-elezzjoni, ġifieri ħadd ma rebaħ l-elezzjoni wara li daħħal il-Euro fi kliem ieħor qed jgħidli. Però l-2008 irbaħnija għaliex kellna naħseb track record li wera li irnexxinna noħorġu lil pajjiż f'livell ta' suċċess bis-sħubija tal-Unjoni Ewropea. U konna naħseb gburin bil-fatt li daħħalna l-Munita Ewro. Imma konna gburin ukoll u jiena rrid ngħid li jiena gbur immensa la volja llum in-nies ma nafx kemm japprezzawha. Li inawgurajna sptar ġdid f'Jamant, il-ġmil tiegħu. B'equipment finanzjat biċċa kbira minnu mill-flus tal-Unjoni Ewropea. U b'challenge mirbuħa li kulħadd qalli li maħniex kapaċi li nagħmluha. Mela l-ewwel challenge kienet tal-isptar li jiena wirittu nofsu mibni. B'kontroversja politika goffa. Li imbidlet fi żmien Edi meta wellet l-idea, fi żmien Alfred Sant meta ddeċida li wara kollox irid iżir sular ieħor. Li mbagħad wiritnija u jinsibta fuq ħoġri eventwalment meta sir Prim Ministru. Problemi kbar ta' dan il-Madoffi kumpanija li kien il-kontrattur li kienu qed jibnu l-Skanska. Li jintefgħu lura mit-targets kollha bi prezzijiet li kienu mhux kontrollati. Kull darba l-estimi ta' kemm se jiswinna dal-isptar jiżdied bil-miljuni. Da li sibt fuq ħoġri fl-2004 u f'dawk l-4 snin illi għaddew bejn l-2004 u l-2008 solvejna l-problema kollha. L-Skanska kontattilhom triduttuni data ta' meta tlestu u ninawguraw u prezz li tintrabtu bih. Again insellem il-Tonio Fenek li ħadem ħafna biex naslu għal dal-ftehim li kien diffiċli għax mument minnhom għattilhom żarmaw u tilqu lura lejn pajjiżkom. Tajjeb. Kienu ġew lura, negozjajna biċċa u tawni data ta' meta l-restu u tawni prezz. Naturalment ġejt ikkritikat il-Parlament, anki mozzjoni ta' sfiduċa għaddew il-Labor, mhux għaddew, ipproponew il-Labor ma ddiċ. Għaliex jiena nnegozjaj dal-ftehim, eċetera. Effettivament l-isptar tlesta u ġiju inawgurat propju xi ġimgħatej, 3 ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali, ftaħniħa minna Open Day, ġew eluf ta' Maltin jaraw l-isptar vojt, naturalment vojt. Biex jaraw dal-isptar ġdid u ħadna pjaċir dakinhar naraw din kwantità ta' nies ġejjin jaraw dal-isptar.
Imbagħad iċ-challenge l-oħra li l-esperti mediċi barranin għaluli it will take you 3 years biex inċaqalqu minn St. Luke's għall-isptar ġdid. U riski kbar marbutin ma dik iċ-ċaqliqa inti jkollok l-ITU, il-pazjenti fl-ITU, l-operazzjonijiet għadhom lesti kif se nagħmlu, kif se nċaqalqu n-nurses, x'qed jgħidu l-unions tan-nurses, il-unions tat-tobba, x'qed jgħidu x'iridu dal-miljun tarf. U jiena kontattilhom l-għalex 3 snin. Nagħmlu ċaqliqa fi żmien 6 xhur. Ippreparaw kollox u nagħmlu ċaqliqa fi żmien 6 xhur. U nsellimaw lit-tobba kollha, lin-nurses kollha li kooperaw u li għamilna ċaqliqa overnight, ġifieri wara li kienet ippjanata, f'temp ta' jumej 3 ijiem, iċ-ċaqliqa tal-dipartimenti l-iktar delikati minn St. Luke's għal Mater Dei. U spiċċa dan l-isptar jiffunzjona u jagħti servizz lil poplu Malti li huwa tal-ġen. U naħseb da influenza l-elettorat fl-2008. U fl-2008 ippremjana. Ippremjana fis-sens li reġa' tagħna sitwazzjoni bħalma kellna fl-1987 b'siġġu wieħed maġġoranza. U siġġu wieħed maġġoranza jirrendik vulnerabbli ħafna bħala partit tal-maġġoranza u Prim Ministru għal dak li jista' jinqala matul il-leġislatura. Is-sejħa għal dik il-kampanja kienet Gonzi PN. Għalfej, għax l-elettorat kien imxebba minn ċertu ċuħ fil-Partit Nazzjonalista jew mill-kunċett tal-Partit Nazzjonalista u Lorenz Gonzi kien wiċċ aktar aċċettabbli. X'kienet l-għażla? Deċiżjonijiet ma jittieħdux hekk fil-partiti politiċi. Jien naf kif jittieħdu fil-partiti tiegħek, kif ittieħdu. Kif jgħadu għal-Labor affarijiet tagħhom jara huma. Imma inti il-ħin kollu tagħmel surveys u tara fejn b'saħħtek u fejn indajjef, fejn l-elettorat, fejn il-poplu x'qed jara tajjeb, x'qed jara ħażin, fejn huma difetti u inti tfassal l-istrateġija tiegħek skont dak li jirriżultalek. Jekk taf li hawn għandek dufija tipprova tindirizza u tirranġa. Ma l-għażla ta' Gonzi PN allura saret minn da sondaġġ li qed tajt. Għax dak iż-żmien il-polls, is-surveys kienu juru li jiena kont qed ingawdi ċertu popolarità li kienet pożittiva anki mqabla ma' dak tal-kompetituri tagħna. U allura bħala figura, bħala figurehead. Bħala persuna li tirrappreżenta fil-politika tagħha l-valuri li n-nies kienu qed jassoċjaw irwieħhom magħha. U x'kienet tgħid x'kienu jgħidu l-istess sondaġġi fuq in-nies li kellek madwarek? Kienu jirrankjaw u kienu pubbliċi daw m'għandekx għalfejn tistgħu tfittxuhom ukoll kien hemm rankings ta' li hu l-iktar Ministru Popolari, xi ħaġa li ssir sal-lum u għadhom jagħmlu anki mal-Ministri ta' Tiftakar minn kien jew dażmin? Ma jinta iva naffej sejjer b'dil-mistoqsija. Ma qed ngħidlek. Jien ma naffej sejjer. Ma il-Ministri ma akkuża bla bażi kien għeddi. F'ċertu sens nitħassaru għaliex il-Ministri qed jerfgħu huma il-pis tal-amministrazzjoni ta' kuljum. Id-deputati l-oħrajn li mhumiex ministri, naturalment qegħdin hemmhekk preżenti l-kontribut tagħhom huwa importanti, eċetera. Imma id-daqqa il-ministri jifilħuha kull darba. U allura il-ranking tal-popolarità iddependi fuq is-settur li jint għandek responsabilità tiegħu, kemm hu challenging jew inkella le, kemm hu faċli jew inkella le, kemm iġibek front line u kemm le. U allura hemm minni ma nagħtix kasom. Ma nagħtix kasom. Jien ma niġġudikax. Issa tinħoss li qed nitlef opportunità madonna. Jien ma niġġudikax il-performance tal-Ministri bil-surveys li jsiru dwar il-popolarità jew le ta' kull wieħed waħda minnhom. Jien niġġudika ir-riżultati li jkun hemm il-performance in ġenerali u sekku, ġifiri, anzi fit-tieni leġislatura mela irbaħ l-elezzjoni tal-2008, fl-2008 jiena għamilt fil-kampanja kont għamilt weda, commitment. U għat kontat tisma' il-pajjiż għamel sagrifiċċji, kulħadd għamel sagrifiċċji, jiena l-kabinet li ġej sa jkun l-iżgħar kabinet li Malta kellha fl-istorja, sa nagħmel kabinet żgħir. U hekk għamilt, naturalment kien hemm prezz li ħallas talih, għax dik id-deċiżjoni illum in hindsight jekk inħares lura naħseb li ma kienx deċiżjoni tajba. Ok, u dik naslu għalija. Sibna, ġu, minn kienu daw il-Ministri popolari u mhux popolari, għax qed insaqsi qed narak fittex. U għad forsi wasalt? Interrompiħi, da ex-Prim-Ministru tanto, rajt. Rate your minister, mela. Rate your minister. Rate the minister.
Ma is it fair right? To rate the minister, mela, mux aħna rridu nħondu ġudizzju fuqkom. Intom, taqduna. Mela, ġib. Mela, l-istess. Prosit, okay, thank you. Grazzi. All yours. Ma taħsibx li għanna naddu. Thanks. Ma taħsibx li għanna naddu. Meta nittet nivvotaw, qed naddu ġudizzju fuqkom. Mux hekk. U meta jsiru sondaġġi naħseb tajjeb tkunu tafu kif intom sejri. Iva, issa ma dakka kollu sew, imma ma jfissirx li mbagħad jiena ntajjar ministru sempliċement għax fis-sondaġġ. Abbażi tal-nies tal-popolarità, meta inti tkun qed taraħ li qed jaħdem. Mela jiena anki meta tassenja l-portfolios. Għandek aħbar għalina jew. Mela, għajdi, bro, jien ma tantx nara. Mela, positive rating, Carmelo Mifsud Bonnici. Dan huwa f'Novembru 2009. Da wara l-wara ma daħsibna Sena wara. U kif qed imorru ġifier pereżempju Carmelo Mifsud Bonnici tilef 10% mill-elezzjoni sa Novembru 2009. Giovanna De Bono Dolores Cristina kienet tilfet kważi 30% mill-positivity rating tagħha. U kien hemm ammont li qalaw negative ratings. Ġew kasar baqa l-istess? Eżattament. All right. Ostengat. Kien sejr tajb dik il-ħabda. Ma tantx kon niftakru hekk fix-xirki tagħna ma tantx kienu jagħmlu. Jaf kienu għadha ma daħlix l-arriva forsi at this point in time. Ma sef mhux l-arriva biss. Mela, ok, mela tlaqna lura għal l-2008. Inti taħseb dak li rebħek l-elezzjoni kien il-proġett ta' Mater Dei? JPO jgħid li ju rebħek l-elezzjoni. Palma jiena ngħid x'naħseb jiena għandu dritt jgħid x'jaħseb hu. Minna għandu raġun jiġġudika xi ħadd ieħor. Però l-elezzjoni ma ntrebħitx biss b'Mater Dei, ntrebħet għaliex ġibna il-Munita Ewropea, irriformajna fejn kellna nirriformaw, indirizzajna l-problemi tal-pajjiż ma bsajniex nidħlu għalihom, kellna riżultati pożittivi, sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kienet qed issarraf fil-ġid, inħolqu eluf ta' opportunitajiet għal-żgħażagħ tagħna anki fl-istituzzjonijiet Ewropej, stabbilejna ruħna fl-istituzzjonijiet Ewropej, kellna fama tajba bħala pajjiż serju tal-affarijiet tiegħu fl-istituzzjonijiet Ewropej, da kollu tana r-riżultat finalment. Tana r-riżultat. Issa, mbagħad ġew 5 snin qudiemna ta' kriżijiet waħda wara l-oħra, inkluż ukoll il-kriżi finanzjarja l-ewwel u qabel kollox, u l-vantaġġ li ħadu l-Labour Party fuq daw il-kriżijiet. Fosthom il-prezz taż-żejt, jiġifieri l-elettriku u l-problemi kbar li aħna kellna. Meta l-prezz ta' żejt, crude oil, kien tela għal $196 l-barmil, $169 il-barmil, illum fil-kriżi kollha tal-Ukrajina qiegħed xi $89. Ivi id-daqqa enormi li sofrejna dak iż-żmien bil-prezz ta' żejt li eventwalment. Il-prezz ta' żejt u tal-gass huma pegged? Pegged fis-sens li jimxu jwieġbu għas-suq prattikament kważi l-istess. Imma id-daqqa kbira li eventualment ġalitna nikkonċentraw sew fuq l-istrateġija tal-enerġija u morna għall-interconnector. U ġibna l-interconnector għal Malta biex stajna nidħlu niplagjaw fil-netwerk tal-elettriku tal-Unjoni Ewropea u wara kemm daħqu bina, però tixtri l-elettriku bl-irħas prezz possibbli matul il-lejl. Għax l-Italja tiġġenera l-elettriku u l-Ewropa tiġġenera l-elettriku bil-lejl u ma jintużax jinħela. Allura inti tista' tixtrih dak l-elettriku tixtrih bi prezzijiet li huma rħas li jfisser li l-fabriki li jaħdmu 24 hours shift anke bil-lejl ikunu qed jeħlu elettriku ħafna irħas mill-normal. Dik kienet strateġija li ħadmet u li jiena naħseb il-gvern pajjiżna għandu jikkonsidra li jisaħħaħa dik il-xisma. Għax aħna għandna salib ieħor dal-pajjiż again żvantaġġ taċ-ċokon. Aħna m'għandniex art biżejjed biex il-pannelli tal-elettriku jiġġeneraw biżejjed elettriku li tagħmel differenza. Laqqas għandna spazju biex nagħmlu il-mitħna, il-wind farms, m'għandniex. L-art mhix edem. Ippruvajna nistudjaw jekk nistgħux nagħmlu l-wind farm fil-baħar. Il-bambin tagħna baħar font ftit metri l-bot mix-xatt.
fej teknoloġija ta' wind farms il-baħar fuq għadu ma tagħmilx sens. Iġvi anki għall-enerġija alternattiva ara kemm qed jgħidu bil-problema ta' klima. Is-soluzzjonijiet tagħna mhumiex available bħalma huma available għal pajjiżi oħrajn. M'għandni tajjeb li ninċentivaw li l-familji tagħna jagħmlu l-pannelli, dejjem tajjeb, però anki hu elektati lil Malta kollha minn rasa sa saqajja bil-pannelli xorta ma tiġġenerax biżejjed elettriku daqs kemm għandna bżonn. Issa, ma meta jkollok il-pannelli f'dar, jkollok pereżempju tużżana pannelli tista' tiġġenera kważi id-dawl kollu. Imma mhux biżejjed, speċjalment jekk inkomplu nibnu blokok tal-appartamenti. Żgur fejn inti għandek surface area kontra units huma hija. U hemm ħafna li sar, ġifieri tara fabriki li għandhom is-saqaf tagħhom motti. Illum anki ċertu eliji qed jintużaw biex jagħmlu pannelli, però jien niftakar l-istudji li kienu ġew u kienu għalunna tajjeb inċentivawa, ejja niffinanzjaw, ejja nissussidjawhom daw, imma ma se jkollna biżejjed biex hemm limitazzjoni fuq kemm nistgħu nagħmlu. Pekkato jaħasra x'aħna għandna xemx u kollox favur tagħna f'dak is-sens, imma qatt m'hemmx il-biżejjed volum li tagħmel differenza. Allura ħriġna bl-interconnector u għamilna l-interconnector, imma tara soluzzjonijiet oħrajn illum? L-uniku soluzzjoni li jina nara li nesploraw il-possibilità li nillinkjaw b'kejbil bħalma minna bl-interconnector kemm nord u kemm south. Jiġifieri kemm b'interconnector għars għallija fejn hemmhekk jista' jkun għandhom potenzjal enormi biex jagħmlu solar panels u nillinkjaw ma' dak, jew inkella nagħmlu solar panels għallija, nagħmlu solar farm għallija. Niftehmu magħhom, nagħmlu proġett joint bejn żewġ pajjiżi, nidentifikaw spazju li jista' jkun industrijali u nillinkjaw miegħu u niffinanzjaw parti minnu li juħdu vantaġġ l-Italja u naħdu vantaġġ aħna. Probabbli nistgħu nġibu fondi Ewropej biex inkunu nistgħu nagħmlu hekk. U l-istess għalkemm b'ċertu diffikultajiet wieħed irid jara l-iżvilupp fit-Tunizija fil-Libja u hekk huma territorji instabbli. Għalissa forsi mhux ta' min wieħed jesplorom imma l-possibilità hemmi. Apparti mbagħad għandek il-connections għal pajpijiet tal-gass li kien proġetti li jina l-istess kont insistejt ħafna ma' Barroso biex ipoġġu flus fuq il-available għal Malta ħalli namlu l-istudji ħalli jsir il-pipeline tal-gas minn Malta għal Sqallija u l-possibilità ta' supply ta' gas minn dawk il-pajjiżi. Dak għadu work in progress u dak il-pipeline tal-gas. Fejna fina għadu naħseb il-gvern ma eliminax dan. Lejdri li għandu kien ħajġeddet biex ikun jistaw kol jisupplixxina bil-idroġenu. Bil-hydrogen. Hydrogen. Daw kollox tajjeb, imma irridu naħsbu long term. Pajjiżna għamel dil-bidla fl-istrateġija tiegħu li biddel għal ekonomija li hija bbażata fuq servizzi speċjalizzati, financial services, il-settur kollu li jissa għandu x'jaqsam mal-informatika, mal-information technology, id-data centers, etc. Daw kollha jiddependu mhux biss fuq cables li jillinkjawna mal-Ewropa, imma jiddependu ukoll fuq kemm għandna enerġija. Għax kull computer li tixal irrid l-elettriku, mhux hekk terġa' aħna is-salib tagħna niftakarni nagħmel dal-argument ma' Angela Merkel huwa li aħna b'differenza minn pajjiżi oħrajn, l-elettriku għandna bżonnu mhux biex nixalu l-friġġ biss, imma biex indawru l-ilma baħar għall-ilma li tixorbu u għadni niftakar fuq il-mejda magħha f'working lunch li kellna Berlin li battazza mimlija bl-ilma għax jiridet kienu qed jagħmlu pressjoni fuqna biex inbidlu s-sistema ta' tassazzjoni tagħna. Għax aħna l-income tax, il-sistema ta' tassazzjoni tagħna hija vantaġġuża. U hija vantaġġuża għal raġuni ovvja, għax aħna l-flus li niġġeneraw mit-taxxa ma nofquhomx fit-tankijiet tal-gwerer, nofquhom fl-università u fl-isptar u hemmhekk. U allura peress li aħna kompetittivi ħafna fil-qasam ta' tassazzjoni, il-Ġermanja u pajjiżi oħra riduna jgħidu sma, da mhux fair. Jiena t-tweġiba tiegħi kienet ma skużi, għaliex mhux fair. Bidluha intom, ġibuha tagħkom ġibuha bħal tagħna. Għalfejn aħna għandna nġibuha bħal tagħkom. Imbagħad kont niftakarni ngħidilek. Aħna qed ngħidu fuq it-tassazzjoni ta' is-sistema tal-income tax ta' kif nintaxxaw. Il-kumpaniji barranin jiġu Malta u tuhom it-tax refund tajt. Eżatt. U għattila aħna biex noħolqu dit tazzilma li għandi qudiemi, inti tipproduċiha mix-xmajjar li għandek b'xejn. Għattila jiena biex nipproduċiha f'pajjiżi irrid naqbad tazza ilma baħar, naddija minn reverse osmosis li taħli elettriku enormi biex imbagħad dak l-ilma baħar tazza ilma baħar ġiba tazza ilma. Immaġina pajjiż li jgħix fuq it-turiżmu li kull sena jġib darbtejn jekk mhux 3 darbiet il-popolazzjoni tiegħu kollha fix-xhur tas-sajf,
Biex niproduċu dak l-ilma li għandna bżonn xirridu nofru. Għattila mhux biex imkien irridu nġibuhom il-flus aħna biex nifinanzjaw dan kollu. U finalment kienet aċċettatu dal-argument u imxejna l-qoddim baqgħet għala volja issa din l-ixju tat-tassazzjoni reġgħet qamet f'dal aħħar snin u issa naraw kif nispiċċaw. Jekk nitilfu l-kompetittività tagħna hemmhekk irridu noqogħdu attenti ħafna ta' kif sanvarjaw. Ta' kif ħan nirremedjaw. Kif inhi Merkel? Ili ma nkellima. Le mhux kif inhi in like how she been. How's Angie? How's Angie? Iktar qed ngħidlek tipo karattru straightforward, m'hemmx lobby diskors. Personalità b'saħħitha ħafna, leader fl-Unjoni Ewropea illi minn mindu irtirat naturalment ma ċem almenu sissa ma jidirx li hemm personalità b'saħħitha bħalma kienet fi żmienna. Kelli kwestjonijiet magħha jien. Isnas bil-Ġermaniżi l-iktar li konturtom b'din il-taxation system. Il-taxation system, ma kellna argument ieħor illi aħna meta issieħibna fl-Unjoni Ewropea, pajjiżna ingħata 5 siġġijiet fil-Parlament Ewropew. Meta il-Lussemburgu kellu 6 siġġijiet. Għaliex il-Lussemburgu? Għax il-Lussemburgu popolazzjoni tiegħu bħal tagħna. Pressa poco. L-art ftit ikbar minn tagħna imma hemm qegħdin. Allora kif il-Lussemburgu popolazzjoni bħal tagħna għandhom 6 siġġijiet u aħna 5. Tgħidli se tagħmel ħaġa fuq da siġġu, id-differenza enormi li jagħmel siġġu wieħed tal-pajjiż bħal tagħna jrid ilaħħaq ma l-istess volum ta' pajjiżi oħra li għandhom 80 membru. Mela il-6 li aħna għandna llum u l-5 li kena dak iż-żmien iridu jagħmlu l-istess xogħol li jagħmlu it-80 membru parlamentari li kellhom il-Ġermanja. U ġilidna, insomma, xnafinu finalment kienu għallu li, all right, satina negozjajna, satina taw da s-sitġu, immur għal dillaqa, u niskopri fil-periodu ta' żmien meta l-Ġermanja kienet qed tippresjedi il-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea, u niskopri illi fl-aħħar momenti biex jissodisfaw pajjiż ieħor u minu reġgħu irrevedew in-numri u tagħna reġgħu naqsu dak is-siġġu żejjed. Dak kien jirrikjedi biex issir di emenda fit-trattat li kienet tirrikjedi l-unanimità. U jiena kont marta kena, jekk di sa teqpa hekk, jien sa nivvota kontra. Kienet forsi l-uniku darba minn darbtej illi jiena għeddejt li nuża l-vito. Eventualment saru diskussjonijiet u daw kienu saru 7 u finalment fil-famuża laqqa li kienet damet għaddejja sa tard billej, eventualment ġibna da s-siġġu, tawna l-approvazzjoni u saret l-emenda fit-trattat u ġibna s-siġġu. Imma b'dik kienet kwistjoni kbira li kelli maħħa. Finalment għaddew snin, għaddew sentejn li ta' kienet ġit Malta, għamlet zjara f'Malta, u privatament kienet għalli li kienet apprezzat il-fat li Malta kella raġun f'dak l-argument. Ġviri għalek kitna li jammara ma ddurx mal-lewza, straightforward, tisimak, eventualment tispiċċa id-deċiżjoni li tieħu ma toħodix f'sens. F'kollox ta' mhux f'dibis, ġifieri fil-mod ta' kif ħadet id-deċiżjoni tagħha matul il-perjodu ta' żmien li kont hemm jiena, naturalment dak il-kważi 9 snin, jekk 9 snin li jiena kont madwar dik il-mejda nara tiffunzjona. U kienet il-medjatur biex ngħidlek li solvit ħafna affarijiet fi żmien meta kienet għadha hemmhekk. Empirika u ħafna bħala persona, naħseb minħabba l-isfond akademiku tagħha, naħseb għallem ħafna. Minn l-esperjenza tal-Ġermanja. Tal-Vant. Dik l-esperjenza. Rajta l-biografija tagħha? Għadni le, sfortunatament għadni le. Tajba ta' tili keril. Għadni le, rrid insib il-ħin biex naqra wkoll. Le, immensament tajba. U ma nafx dan nispeċjali li di mix-xejn ġifieri di kienet tifla ta' saċerdot li kien antipatku ħafna ġil-missiera kien pjuttost qawwa opprementi. Anki kif kibret internament fil-partit tagħha stess. Iċċallenġjat il-leader li kellha dak iż-żmien. Kien mara tajjeb bil-iżvantaġġi kollha immaġinabbli, però rnexxiela tiċċallenġja lill-leader li kellhom għall-flus ma wasal dak iż-żmien biex twarrab u ħadet over. U popolarissima mal-Ġermanja, ġifieri. Dak il-moment drammatiku ħafna. Drammatiku kien. Ħafna. Mela, ta' lura għat-traġit drammatiku tiegħek. Intkellek liċken din l-idea tal-liċken kabinet.
Għalfej. Kien hemm nies li ma kontx għadek tafdom? Le. Le, assolutament mhux dak kienet ir-raġuni tiegħi. Ir-raġuni tiegħi kienet li rrid nibgħat messaġġ li wara s-sagrifiċċji li għamilna fil-4 snin ta' qabel. U kont xammejt u hemm mass meeting li jiena ndirizzajt f'Settembru l-Festi tal-Indipendenza tal-2007, jiġifieri. Fil-moment meta faqqat il-kwistjoni tal-Lehman Brothers. Dak kien Settembru ta' sena 2007. 3 xhur 4 xhur qabel l-elezzjoni ġenerali f'pajjiżna. Jien għamil diskors u kontatt ġej mal-temp kbir. U kien hemm min internament kritikani għalli ġej elezzjoni sa tipprova taqta' qalb in-nies, imma għatlu ma di l-verità u nqogħdu nitqu bina nfusna. Għatilhom ġej mal-temp kbir hemm bżonn li nkunu preparati. Anyway, u di baqgħet f'moħħi u kont naf illi jiġri x'jiġri, nirbħu aħna jew jirbħu l-Labor, whatever fl-2008, pajjiżna kien se jgħaddi minn challenges kbar. Wara Settembru, Ottubru, Novembru, prezz ta' żejt beda mill-ewwel beda juri fejn sejrin. U effettivament saret l-elezzjoni, rbaħna l-elezzjoni, għasaddew ftit ġimgħat, bdew diħlin il-messaġġi mill-ewwel. U fabriki Maltin li bdew jgħiduli, isma' aħna sa nibdew naħsbu biex innaqsu n-nies. Ġifieri il-messaġġ kien Allura, f'dak il-perjodu tal-kampanja, jiena kont, waħda mill-kritika kienet fil-konfront tagħna bħala gvern, kienet li l-kabinet u nies u ministri u kulħadd minn bid-drive minn ħaġa u jiena kont tara, bħalma minna mezz biex naqqasna l-ispiża tal-gvern fil-snin li għaddew u ġejna b'saħħitna, issa nkompli naqqas l-ispiża tal-gvern u sa naqqas il-numru tal-ministri. U hekk għamilt malli rbaħt l-elezzjoni, ma kienx faċli għax waħda mill-iktar diffiċli, waħda mill-iktar esperjenzi diffiċli li għaddew minna l-Prim Ministri kollha għadda minna Edi u żgur Prim Ministri oħrajn. Li meta inti tiġi biex tajt, isma' lilek mhux se nagħmlek Ministru. Sija dawk, speċjalment dawk li kienu ministri, u tgħidilhom minix se nagħmlek Ministru. U sija dawk li kellhom ambizzjoni kbira, min kbira u min żgħira biex isiru ministri. U allura huwa martirju f'dak il-perjodu ta' żmien għal kull min jinserta irrid jieħu dik id-deċiżjoni. Imma jiena qbajt ma' deċiżjoni li nagħmel kabinet żgħir. Għalfejn kont avżajt lin-nies b'SMS? Mela, mhux lin-nies allura. Mhux lin-nies, lin-nies li mhumiex maħtura. Li mhumiex maħtura, avżajthom għaliex jien rrid tinħabbar il-kabinet dakinhar. It-tradizzjoni kienet li ma tgħidilhomx. Li taqbad u tħabbar u ma tgħid xejn il-ħadd. U jiena derli li mhux sew li inti li mhux se nagħmlek Ministru tisma' minn fuq il-radio li ma għamiltekx Ministru għazbis xejn. U d-deċidejt għad b'xi mod jew ieħor nikkomunika ma' kulħadd. Tkellimt ma' min kont se nagħmlu Ministru u għattilhom isma' jiena beħsibni lilek nagħtik dal-portfolio għaliex kien qed isiru bidliet kbar minn portfolio għalihom. F'dak il-punt isir trading, ġifieri pereżempju jiena ġejt għandek waqt li għedek tal-kultura, tal-kultura. Le, ħlief li jekk dak li jkun jgħid li isma' jiena m'iniex kompetenti, ma nħossniex komdu f'din il-pożizzjoni għal di u jekk ir-raġunijiet jagħmlu sens, iva jien inkun lest li nirranġa, nara kif imbiddel il-pożizzjoni tiegħi u kelli każijiet hekk. U kien hemm min għalli isma' jiena ma rridx insir segretarju parlamentari, kont Ministru ma rridx insir segretarju parlamentari, deċiżjoni ta' dak li jkun. All right, fair enough, ma jekk sa tibqa' dil-pożizzjoni jien se jkolli nażel xi ħadd ieħor. Għaddejt minna, għamilta. Again, u hindsight naħseb għamilt sew, però dik deċiżjoni oħra. U però jiena iddeċidejt li mhux fair li daw li mhux se nagħmilhom ma ngħidilhom xejn u jispiċċaw jisimgħu. U għaddeċidejt li nibatilhom messaġġ bl-SMS. Ġifieri għax kien ma kienx hemm ħin biex ġejt kritika. Ma kienx hemm ħin dakinhar terġa' biex taxxa. Fl-istess ġurnata fej kont qiegħed ma' grupp ta' nies li jgħinuni fid-deċiżjonijiet tiegħi, grupp żgħir ta' nies, kien hemm l-isplużjoni n-naxxar ta' murtali li kienu storjati f'garax in-naxxar. U kienet fl-istess ġurnata di waqt li jien qiegħed id-dar ma' tal-grupp ta' nies. Qegħdin nara x'ġara u isma' trid tmur dar inti Prim Ministru dak hemm il-baħ l-elezzjoni u dal-affarijiet kollha. U wkoll kienet ftit ġranet naħseb jumej qabel ma jien kelli naqbad l-arjuplan privat biex imur Brussels għal laqa
tal-Commission, tal-Kummissjoni Ewropea, fejn jitla il-Prim Ministru kollha. Ġraw daw l-affarijiet kollha f'dak il-jumej. Insomma, id-deċejt li mod. Minn hindsight ġifieri nħares lura naħseb kien żball għaliex kien ġenwin, min marit, mux tal-li marit tinweġġa l-ħadd, L-intenzjoni kienet tajba, però l-metodu kien ħażinu. Għax ħassewhom insulentati. U kważi aħjar ma baċċej il-verità. Imma, all right, insellem ukoll lil min forsi stajt weġġajtu dak iż-żmien u niskuża ruħi miegħu, ma finalment l-intenzjoni ma kienx li nweġġa lil ħadd, kienet biss illi nirrispetta anzi d-dinjità tagħhom li jisimgħu minn għandi direttament u mhux minn għand terza persuna. Mela, il-suġġett favorit tiegħek, l-onorarja. All right, The floor is yours. Okay. Mela, ejja naqbdu l-istorja għax di deċiżjoni u kol marbuta mal-vjaġġ li inti sejjalu l-vjaġġ politiku tiegħi. Meta sirt speaker jiena, skoprejt illi min ikun ħaddim tal-gvern, taċ-ċivil, u allura nurse, jew teacher fi skola tal-gvern, u jiġi elett il-parlament, ikollu, jiġi sospis mix-xogħol, jitlef il-paga, mhux jitlef il-post tax-xogħol, sospis għal perjodu li jibqa' membru parlamentari. U jgħix biss bl-onorarja tal-parlament. L-onorarja għal min irid jifhem, l-onorarja huwa dak il-parlament li jtik il-flus li jtik tal-li jint membru parlamentari. Ammont żgħir li l-istudji kollha juru anki sal-lum li d-deputati Maltin huma fost l-inqas ħlif għal xi żewġ pajjiżi li jitħallsu minn pajjiżi kollha. Mela u tlaqt minn hemm jien. U jien meta sirt naf għax ġi kellimni Mario Gallia u kien qal li jiena nurse. U l-professjoni tiegħi tiddependi mhux mill-paga li nirċevi fl-aħħar tax-xahar, imma mill-fatt li niprattika. Jien injection irid niqpan tiegħi jekk naqta' nitlef di Mario Gallia kien qalili u tambrit li ġo moħħi. U għattimma, iġifiri da, għamel sakrifiċu il-familja tiegħu, ħareġ għall-elezzjoni, tela, ċirkostanzi diffiċli, qed jagħti servizz il-pajjiż, u issa minn flok li ngħidulu grazzi tas-servizz, intuk daqqa ta' sieq, u ntelfulek il-post tax-xogħol tiegħek li eventwalment sa jtelfek anki mill-kompetenza tal-professjoni tiegħek. U waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li jiena ħadd meta sirt Prim Ministru kienet li di waqqafta. U għat le issa minn issa l-qudiem minu impjegat tal-gvern ma jitlifx il-post tiegħu, jibqa' jiffunzjona, jibqa' jidħol għax-xogħol regolari, jirċevi l-paga tiegħu sħiħa u jirċevi l-onorarju. Hekk għandu jkun. U ħadd ma qalli xejn. U għaddiet. Wara ftit irrealizzajt li però di issa ħolqot inġustizzja. Għax jiena lil min kont qed nagħmel Ministru bir-regoli li jeżistu sal-lum, jekk issir Ministru jekk int avukat tittalaq l-offiċċju u tkeċċ il-klijenti kollha li għandek u tagħtihom xi ħadd ieħor. Ma tistax tiqpa' tipprattika xogħolok bħala avukat. Għax issa full time għal pajjiż. U inti sa tgħix issa bil-paga tiegħek ta' Ministru imma ma tgħux l-onorarju. Għala volja tmur il-Parlament kull jum, forsi b'differenza minn xi deputati oħra. Trid tirrispondi kull jum il-Parlament, trid taħdem kull jum minn filgħodu ta' filgħaxija. Sadattant l-offiċċju tiegħek ta' avukat li dom 20 sena biex bnejtu, trid talqu tgħaddi l-klijenti kollha tiegħek lil ħadd ieħor, ħalli mbagħad jekk xi darba tispiċċa minn Ministru u tispiċċa tajt jiena ħammur ma ssibx uffiċċju, ma ssib xejn, trid terġa' tibda kollox mill-ġdid u sa ssib ruħek m'għandekx tħul. Daw każijiet ta' veri mhux qed nivvintom, all right? Jiġifieri każijiet ta' veri ta' nies li taw snin ta' servizz bħala ministri, spiċċaw ma baqgħux ministri għax intilfet l-elezzjoni, marru lura u sabu li l-professjoni ta' avukat spiċċat, il-klijenti spiċċaw, tħul m'għandu minn imkien, mhux pensjonant, u qed jitlob il-karità. Mela, issa allura raġunament kien mela irranġajt l-affarijiet għal min impjegat mal-gvern u salvajtlu l-post tax-xogħol tiegħu u qed jieħu il-paga tiegħu u qed jieħu l-onorarju. Allura għall-Ministri di ma toċ, mhux hekk biss, terġa'
Min kien konsulent mal-gvern fi sptar jirċevi paga darbtej jew 3 darbit iżjed mill-paga ta' ministru, dak il-konsulent mhux biss seta' jibqa' impjegat mal-gvern u jirċevi l-paga darbtej 3 darbit daqs il-ministru, imma jieħu l-onorarju wkoll. U inti di rajta inġusta. Inġusta u stupida apparti li inġusta, għax jekk jiena nixtieq l-aħjar nies li jsiru in charge jieħdu fidejhom it-tmexxija tal-pajjiż. Malli xi ħadd li għandu professjoni stabilita, qed jaqla l-flus, għandu da. Jien li ngħidlu isma' itlaq da kollu, armih. U ejja sir Ministru l-ewwel tweġiba li tini huma ovvjament li lew. Għax orajt sagrifiċċju nagħmlu, servizz għall-pajjiż li nagħmlu, ma sa li ġibni fqir fl-aħħar Ministru mela. U jiena tisma' di hemm bżonn nindirizzaw għad il-issue. Bdejna diskussjonijiet mal-oppożizzjoni. Din ma twildiċ mix-xejn, bdejna diskussjonijiet mal-oppożizzjoni. U in ġenerali, il-messaġġ li bdejt nirċevi hija illi hemm il-qbil li dal-pass mhux inżidu il-pagi tal-Ministru. Din importanti li ndaħluha. Jien ma proponejx li tiżdied il-paga tal-Ministru. Kull ma għattin huwa il-Ministru barra l-paga tiegħu jibda jirċevi wkoll l-onorarju tal-Parlament. Għax iż-żewġ funzjonijiet huma differenti minn xulxin. Ministru qed jagħmel xogħlu ta' Ministru, mifroża fil-għaxija responsabilità tiegħu. Però fil-għaxija jiġi l-Parlament bħal l-oħrajn kollha. U allura jekk jiġi l-Parlament bħal l-oħrajn kollha, jrid iwieġeb il-mistoqsijiet, irid jkun qed għaliex maħniex qed intuh il-kumpens li qed jirċevi bħala ġara illi inqalat froġa sħiħa ta' kif dal-proċess ta' konsultazzjoni beda għaddej. U anke l-amministrazzjoni tagħha kienet froġa. L-amministrazzjoni tagħha kienet froġa of the first order. U nasib anke l-kuntest ekonomiku ta' żmien ma jenx. Ukoll. Jien naħseb kien ħafna affarijiet li jisu għamlu the perfect storm dil-istorja. Le, ma saru żball jikbar. U jiena irrikonoxxejtu dak l-iżball. U xi sena wara, rajt l-istqarrija li kont rixt, ħabbart illi d-deċiżjoni kienet sa nirriversja kompletament u li min laħaq irċeva iż-żieda, dan jirrifondihom, jħallasom lura. U riversjaj dik id-deċiżjoni. Kienet deċiżjoni ħażina? Illum qed jipproponu, fl-opinjoni tiegħi żball, illi nagħmlu lill-membri parlamentari full time. Di oħra. Storja oħra li taffaxxinani. Mela, aħna għandna full time membri parlamentari. Il-Ministri. Full time, u mhux tal-li full time ma jistgħux jagħmlu affarijiet oħrajn. U allura x'qed nippruvaw nagħmlu issa? Sa nagħmlu il-backbenchers li m'għandhom responsabilità daqs Ministru. U santuhom issa l-paga daqs Ministru. Jista' xi ħadd jispjegali dil-konfużjoni ta' kunċetti li għandna. Jiġifieri sibna oġġezzjoni biex il-Ministri inħallulhom il-pagi, però jirċevu l-onorarju tal-Parlament bħal ħaddieħor, bħal oħrajn kollha. Dik sibna oġġezzjoni għalija, però issa li dawk li m'għandhomx funzjoni ta' Ministri. Din huwa naqseb huwa l-faqar ta' xorta ta' politika li nagħmlu kultant biex naħseb ittieħed ħafna vantaġġ minn dan il-gaf tagħkom ta' kif amministrajtuha. Nixtieq nagħmel speċjal numru ta' digressjonijiet marbuta ma' ħadi. Naħseb li kien hemm żmien ekonomiku fejn il-Maltin kienu qed ibatu, ġifieri deskoprejnija fit-2010, il-kontijiet tad-dawlu l-ilma kienu qed jolew, il-Malti kien verament qiegħed iħoss li jrid jissikka ċ-ċintorin, u mbagħad tisma' li għandna Gonzi u l-bib tiegħu daw għandna taqasmu 500 euro kull wieħed fil-ġimgħa xurxin. Speċa l-ispin kien hekk. L-ispin kien hekk, però wkoll ġrat f'kuntest fej dan il-mit jew l-immaġni ta' ċirku dejjem iżgħar ta' nies privileġġjati f'Malta li qed igawdu ħajja privileġġjata meta kontrastata ma' tqija tal-poplu, speċa xaġa bħal di tkompli tirrinfurza. Naħseb il-parti li l-elettorat sab insolenti kienet il-mod ukoll kif ġiet amministrata, għax Tonio Fenek bħalma taf, meta amministra u
ma ħareġix l-onorarja ma ħareġix bħal ta' kulħadd kienet toħroġ mill-Kamra tal-Parlament u kienet toħroġ lill-membri parlamentari. U assenja kif kien sab l-NAO, il-National Audit Office, assenja mill-budgets tal-ministeri. Allura, biex ta' kienet imsatra u okkultata mill-bqija Imma mhux ġusta. Kien hemm sens ta' segretezza fiha. Imma di l-ewnet Tonio Fenek m'għandu ebda tort fiha di. Di l-amministrazzjoni interna f'Kastilja li għamlet żball kbir għaliex l-implementazzjoni tagħha di ma kellix isseħ hekk, kellha sseħ biss meta jintlaħaq ftehim mal-oppożizzjoni. Biss. Għaliex il-pakkett li konna deċidejna fuqu, li jinkludi l-onorarja u di diskutejna fil-kabinet u approvajnie, kien jinkludi wkoll titjib fil-kundizzjonijiet tal-speaker, tal-whips, pakket sieħ, ma kienx biss l-onorarja tal-ministri. L-iżball amministrattiv li kien sar u mhux Tonio Fenek u l-ebda ministru ma kellu tort fiha di. L-NAO mhux hekk jgħid. Ma sax jiena fil-fatti kif ma nafx l-NAO x'qalu maħx biex nkun fer nkun irid nara r-rapport li qal. Però dawn huma l-fatti kif nafhom jien li effettivament ittieħdet id-deċiżjoni biex l-onorarja tibda toħroġ lid-deputati. Meta ma kellix toħroġ għaliex id-deċiżjoni kienet għadha mhix iffinalizzata bil mal-oppożizzjoni. L-NAO li kritika jekk qed nifhem tajjeb, però nitkellem taħt korrezzjoni għax ma rajtux ir-rapport. Ikkritikat il-mod ta' kif ġew allokati daw il-pagamenti, ġifieri taħt liema kapitlu Min fejn ħarġu. Min fejn ħarġu. Dak li kritikat, imma l-punt li qed nagħmel jien mhux dak, il-punt li qed nagħmel jien huwa mhux Tonio Fenek iddeċida biha di. Tonio Fenek seta' ddeċida fejn tidħol di, imma li tiġi fis-seħħ mhux Tonio Fenek ħadu għall-amministraturi f'Kastilja. U aħna domna ma realizzajna u meta realizzajna minflok li immedjatament waqqafniha, ħallejnija biex nippruvaw naraw nistgħux nilħu ftehim mal-oppożizzjoni li ma laħaqniex. U x'inhu froġa tlabt apoloġija għaliha ma jiddispjaċinix li riversjajta, però ma taħrabx mir-responsabilità ta' problema sostanzjali. Li aħna għandna ministri u għandna deputati wkoll huma fost l-inqas imħallsin u jekk irridu verament nattiraw nies tal-affarijiet tagħhom u nevitaw allegazzjonijiet ta' korruzzjoni ta' business, inti suppost ministru għandek business indaħħal f'dak il-negozju x'nafin. Qabel ma nindirizzaw di u ma flok nibżaw minna immissuha dil-problema. Sa neqgħu bit-teoriji u nagħmlu iktar ħsara lill-politika milli ġiet. Unfortunately, jien ipprovajt u ma nexxilix għarax ġarali, għax tiqpaw l-onorarja ta' Gonzi, ma jimpurtax. Xorta ngħid li għamilta b'intenzjoni tajba, però ħadd l-amministrazzjoni ma ġifieri taf li kienet amministrata mod ħażin. Għattilek ċaru tontu ma niddejaqx ngħidha vera, kienet intenzjonata tajjeb bħal ħafna affarijiet oħrajn u mbagħad ma ħadma ħażin. Mela, digressjoni Blej Tripli, l-Libja. Frar ta' 21 ta' frar 2011 kont qiegħed Marja flaqa Kastilja u f'da waħda smajt li hemm żewġ miraġis. Dak iż-żewġ miraġis. Ekku. Dak kont qiegħed Kastilja, kienu xi tlieta ta' wara l-ofsinhar jekk mhix sejjer żball u nirċevi telefonata mill-Air Traffic Control qalu li isma' l-endjaw żewġ aeroplani Mirage Jets b'żewġ piloti li qed jitolbuna l-ażil politiku. Però mill-Lendjaw xi ġifieri l-Lendjaw, mela aħna hekk. Il-Lendjaw. Ejja hekk. Meta ikkomunikajt iżjed fid-dettall skoprejt kif ġraddi għax daw iż-żewġ piloti għalunna huma kienu telqu mill-airport minn Tripli bordni ta' Gaddafi li jibbombardjaw raħal partikolari. U daw it-tnej li kienu tiġà skomdi ħafna iddeċidew b'kuraġġ kbir fl-opinjoni tiegħi għax kellhom il-familji tagħhom daw. Wieħed minnhom partikolar familja kienet tgħix fil-barracks tal-airport tal-Armata Libjana. Però daw iddeċidew they couldn't take it u qalu aħna b'xi mod jew ieħor niskappaw u ntiru lejn Malta. Kienu flotta ta' xi 8 arjuplani 10 arjuplani u malli telgħu mill-airport Tripli daw it-tnejn inqatgħu minn mal-grupp intefgħu f'livell tal-baħar viċin ħafna l-baħar fejn ir-radar ma jaqbdekx. Taru mal-baħar sakemm waslu lejn Malta u fl-aħħar parti ta' Malta telgħu puppu qabdu niżlu ġol. Ġiran ħaqas konna nafu li they were in our territorial waters. No, we did not. Din il-verżjoni ġiet konfermata mill-piloti stess. Allura l-Air Traffic Control ma kellhomx tort.
ma di telefon mill-ewwel għattilhom isma' lill-piloti tuhom immedjatament dak li għandhom bżonn, ażil politiku, ħuduhom fil-barracks, araw tuhom l-ambjent tal-armata biex tuhom li għandhom bżonn, eċetera. U bdew jagħmlu l-arranġamenti anki għaliex daw ir-reliġjon tagħhom, il-kondizzjoni tagħhom kienet jirrikjedu ċerti affarijiet u għattilhom make sure li ittuhom il-kumdita kollha li jħossuhom protetti, taken care of li qed nagħtu każhom. Sadattant għattilhom isma' dal-żewġ Mirage Jets armati sa sninhom qegħdin fuq ir-runway qed jillendja l-Italja, qed jillendja jew ma nafx ir-Ryanair dak iż-żmien, bit-turisti niżlin u daż-żewġ ajruplani qegħdin hemmhekk f'nofs kulħadd jafx qed jiġri fil-Mediterran, Libja, eċetera, daw ċaqalquhom. U ftit wara nirċevi telefon, għalu li Prim Ministru ma nista' nċaqalquhom, taħt għaliex, għaluli għaliex. Ippruvajna naqbdu id-ditta Franċiża li tisservisja dal-arjuplani, il-Mirage Jet, u daw għalulhom ara ma jfet lilkomx tmissuhom, dawk armati u jekk jiċċaqalqu jew tmissu xi ħaġa li mhux suppost, qed tirriskjaw li jisplodi xi ħaġa u tajru nofs ħalluha minn. Vera li. Għattilhom isma' ma x'għan nagħmlu allura. Għallu li sa nipprovaw ngħidulhom jibatunna żewġ piloti inġiniera biex jgħinuna nċaqalqu. Kenna diffikultà finalment irranġajna ġew mill-Ingilterra żewġ technicians għamlu li kien hemm bżonn u ċaqlaqna daw iż-żewġ arjuplani minn fejn kienu għal parti iktar iżolata fil-ġism. Sadattant qed nistenna ir-reazzjoni tal-Libja. Iktar u iktar bdejt ninkwietax li qaluli li l-flotta tal-ajru tal-Libja kienet żgħira. Kellhom problemi kbar ta' maintenance għal-jum dal-arjuplani, etc. U allura żewġ arjuplani minn flotta ta' 15 kien ifisser li għandek parti importanti li ħarbitlek minn idejk. U bdejt ngħid issa xi ħin jew ieħor daw sa jċempluli, jew il-Prim Ministru tal-Libja, jew Gaddafi, jew għall-ewwel ġil ambaxxatur. U l-messaġġ tiegħu kien isma' il-piloti żommhom imma l-arjuplani rriduhom. U jiena għatlu s-sanara, bdejt niprofa niħħeġġja ftit. Fil-għaxija mort il-Parlament, bat għal. Is-sanara kienet it-tweġiba tiegħek? Dak il-ħin lilu għatlu s-sanara. Ma għatlux iva jew le, eċetera. Għax rrid sa dak il-ħin rrid ikolli ċans impoġġi bil-qiegħda u nkellem il-kap tal-Oppożizzjoni. Dik kienet kwistjoni serjissima. Anki jekk nieħu deċiżjoni ngħidilhom morru xejru ma rrid intikom xejn, kont sa ndaħħal il-pajjiż f'ċertu riskju li ħassejt id-dmir li nikkonsulta l-kap tal-Oppożizzjoni. F'dak il-punt ikun hemm sens ta' kolleġjalità bejnek u l-kap tal-Oppożizzjoni. Hekk ħassejt jien iva. Jiġifieri meta kellimtu fil-għaxija għall-Parlament u spjegajtlu u prattikament ħalli id-deċiżjoni tiegħek inħalli fidejk. Issa tista' tifhimha mod, tista' tifhimha mod ieħor, imma seta' milli ħajti iktar diffiċli. Tajjeb, tantu hekk li l-għada seda tkellem pubblikament mod differenti milli tkellem, imma baqa pjuttost jiddistanzja ruħu mill-kwistjoni fil-ġranet li ġraw wara. Mela, sadattant jien tlabt parir legali minn l-Avukat Ġenerali. Għatlu smatlu daw l-arjuplani jien nista' nirrifjuta li nagħtihom lura għax l-ewwel preferenza tiegħi mill-ewwel kienet li ma nagħtihomx lura. Il-biża' kbir, terrur kważi tiegħi kien illi daw l-arjuplani li kienu fuq missjoni biex imorru joqtlu nies innoċenti, jekk Malta tirrilaxxjom daw iż-żewġ arjuplani, hemm barra fil-komunità internazzjonali xi ħadd jgħidilna li aħna kompliċi f'dan kollu. Il-parir tal-Avukat Ġenerali kien daw tittihom lura għax daw equipment militari, dawk protetti bil-liġi internazzjonali, dawk proprjetà tal-Gvern Libjan, ma tistax iżommhom tittihom lura bil-fors. U jiena san noqgħod intellaw in-niża ħanorqod fuq għadi. Kienu laħqu saru xi 10 ta' bil-lejl. Sa dan nirċevi messaġġ jinkonsejr lura li id-dar biex inċempel lura lill-Prim Ministru tal-Libja. Bagdadi dak iż-żmien. Ibbat il-telefon, sakemm wasalt id-dar kienu laħqu saru 11 ta' bil-lejl. ċempiltu ma waġibni ħadd. Ġitni waħda tajba jien. Tfejtu, għamiltu airplane mode u rqat norqod. L-għada fil-ħodu qomt deċiż illi dal-arjuplani mhux santihom lura. Mort fil-kabinet tiegħi mal-Ministri, tkellimt mal-Ministri għattilhom isma' hekk u hekk jien dal-arjuplani mhux santihom lura għax jiġri x'jiġri, issa liġi internazzjonali mhux liġi internazzjonali, aħna Malta sa tiġi imċabsa bħala kompliċi fl-attakki feroċi li qed isiru fuq minix lest. U kien hemm min qal li ma dir relazzjoni mal-Libja mhux relazzjoni. Għattilhom jiena sa noħroġ nagħmel dikjerazzjoni u nagħmilha dikjerazzjoni li ma naqbilx ma dak li qed jiġri fil-Libja li daw kollu kundannabbli u dan l-affarijiet kollha. X'ġara
ġara li 4 tim wara, issir laqa ta' Security Council United Nations. Jitkellem fil-laqa ta' Security Council il-lit il-leminija ta' Gaddafi li kien miegħu fil-rivoluzzjoni. U jagħmel diskors, jien kont qed insegwih, niftakar kont qed insegwih live fuq Sky News. Li bit-translation li kienet qed isir mument minnhom din l-interpretu waqfet ma baqgħetx tagħmel translation. U jimdejt ninduna illi ġara xi ħaġa, għax kulħadd bida jħares lejh dan x'qed jiġi u niskopri wara, minuti wara, illi da għamel diskors jikkundanna lil Gaddafi. Kompletament. This is not, anyway. Sadattant il-United Nations għabbażi ta' dan ħarġet riżoluzzjoni li issa minħabba li qed jiġri ħadd ma jista' jbieħ ħarmi lil Libja, ħadd ma jista' jikkontribwixxi għal forza militari Libjana, eċetera. Bis-saħħa ta' dik ir-riżoluzzjoni jiena stajt ngħid dawn l-arjuplani qegħdin hawn u bir-riżoluzzjoni tan-Nazzjoni jien m'iniex obbligat li nagħti lura dal-arjuplani daw żammhom u żammejnihom Malta sakemm mbagħad eventwalment meta ssettiljaw l-affarijiet daw iż-żewġ piloti li baqgħu obbligati lejna, wieħed minnhom għadu f'kuntatt miegħu, it-tifel tiegħu baqa' ġi Malta, studja l-università, igradwa f'dal aħħar ġranet u għadu kif batli wieħed mill-piloti ritratt sabiħ ta' dat tifel li jigradwa fl-Università ta' Malta. Dak li kellu l-familja fil-barracks, daw kif baqgħu? Daku? Il-familji fortunatament ma nafx kif, zgiċċawa mill-xismu tagħhom. Kien hemm stejjer oħrajn ta' ġifieri li l-istorja mhijiex aħna il-parti li laqtet l-immaġinazzjoni ta' nies hija din l-istorja ta' żewġ aeroplani. Imma l-istorja fiha ħafna iżjed. Jiena kont qiegħed ħotel, jien kont naħdem ġo ħotel l-Ingilterra dak iż-żmien. U għed għandna xajt l-iskaj dak mhux ħallu. Ħallu. Għandi l-filmata, żammejtu dak il-filmati. Għabadni panik, kont ġviri, kont għamilt l-ewel sija bdejt ninkwieta Madonna. Kien moment drammatiku. Kien moment drammatiku. U salvajna l-luf ta' nies li l-uniku mod biex jaħarbu minn Tripli kienet fuq il-vapuri li wasluhom b'xi mezz minn Tripli għal Malta. U jiena għandi, u qegħdin fil-Faisal Kastilja suppost, it-tri ta' apprezzament mill-President Ċiniż tal-li salvajna eluf ta' Ċiniżi li daħlu Malta fuq vapur nsejt jismu Tonio Borċ jaf jirrakkonta dell-istorja niżelu il-waterfront u bdew iċabxpulu l-da Tonio, ringrazzja, eccetera. Nis mill-Ċina, nis mill-Italja, nis mill-Portugal, għandi Hillary Clinton li kienet ġit Malta wara li kien spiċċa dil-kriżi u għamlet diskors fil-bitħa ta' Kastilja u niftakara għax dax jafek ta' mikrofon ma setax jaħdem u jien ritti li dak li satajt jinstema minn kulħadd u għafastila jien il-buttuna, insomma, di faħret lil Malta, għamlet diskors il-ġmil tiegħu u qalet id-dinja tirrikonoxxi is-sem li għamlet Malta fil-kriż ta' Libja u l-mod kif ħadet ħsieb, eċetera. U ftit wara, emmi. Dak il-moment. U ftit wara David Cameron jagħmel diskors fil-House of Commons jirringrazzjana tal-li għamilna biex għenna l-Ingliżi joħorġu minn Tripli fil-momenti, eccetera. Ġifieri kien tant affarijiet oħrajn u mhux kulħadd qabel miegħi, Ġifieri kien hemm min qalli. Immaġna x'kien hemm periklu fiha. Inti ksirt il-Kostituzzjoni kien hemm min qalli tan-newtralità. Kien hemm min qalli poġġejt lil Malta fil-periklu, darba minnu ħarġet xnija li sparaw rocket minn Tripli u waqa fil-bahar taħdej Malta. Li ma kien veru xej, ma kienet front page fuq waħda mill-gazzetti għadha. Li qed nagħmilek hekk għax ħadd wieħed mill-Patreons batilna bħala mistoqsija privata. Li ma kienet veru xej, mhux vera, Isu dal-mument biex nagħlek issew anke meta tħaddidna biex nippreparaw għal dal-episodju ma' esponenti tal-Partit Laburista, il-konsensus kien li għal foreign policy kellek talent. Mule, mux veru, ma nikkonsidrax li. Għax għalwa tal-Labor, imma. Le, anzi, napprezza ħafna. Imma ma nikkonsidrax li l-nifsi b'xi talent fil-foreign policy, li nikkonsidra li l-nifsi iktar fil-qasam soċjali, għal dak li għandhom xaqsmu ma l-affarijiet soċjali, li juħut minnhom ma semmejnihom xaravorja gburi f'sew bihom u ġabu bidliet kbar. Imma dal-moment kif tqisu hekk fil-kuntest tal-highlight.
kien highlight u ġifiri, da kien moment li tħossok proud kburi bil-pajis. Da u mux jina bis, ġifiri, is-servizz li taw, bxej, il-nurses, il-occupational therapists, daw kolla li bxol volontarju nizlu il-waterfront jarmaw f'kamp, mux għaw tents, xnajdulom bħalissa. Tinet, u jgħatu servizz bxej li l-kull wieħed u waħda minn daw il-passiġġieri li nizlin mill-vapur minn trauma kbira, għax daqqa waħda kellhom jaħarbu daw minn posta xogħol tagħhom fejn kienu qed jaħdmu, eċetera, u rranġajnilhom biex dak il-lejl jorqdu fejn għandhom jagħtuhom l net jaraw għandhom bżonn ta' appoġġ ta' mediċini u da, u mbagħad jorqdu lejl, u mbagħad nirranġawlhom biex isifru jaqdu l-ajruplani lura lej pajjiżhom. Ma ħadnilhomx solt daw meta pajjiżi oħrajn għamlu flus minnhom. Aħna aċċettajna wkoll nies feruti li ħadnihom l-isptar Mater Dei ġew ikkurati hemmhekk u ma ħadnilhomx solt għax għadna da att umanitarju magħhom. Jiġri dawa minnihom ma niftaħrux bihom in-nies aqqas jafu, però tawna il-fama li l-pajjiż poġġew fuq wiċċ l-idejju. U ma minnihomx biex inkun ċar, ma minnihomx biex nilħu xi ħaġa fil-fama ta' biex nkun qed kollox, minnihom għax ħassejna dak kien id-dmir tagħna li nagħmlu u naħseb illi mxejn ħadna riski, però għall-grazzja tal-Alla ġiet tajba. Mela, ħanaddu sa l-aħħar periodu fil-politika tiegħek li kien l-elezzjoni tal-2013. Però qabel naqbdu speċa dak il-periodu per se nixtieq nistudja naqra il-problema tal-korruzzjoni. Fi stħarriġ li għamilna aħna nippreparaw, iċċekkjajna il-Transparency International li għamil dan il-rapport, il-CPI, Corruption Perception Index, li ħafna nies li huma speċjalment tal-attivizmu fi governanza llum il-ġurnata nikkwotawh. Ngħidu stadis-sena merġajna morna lura, eċetera, eċetera. U minnu, ġifieri fil-żmien snin ta' Muscat partikolarment ħadna daqqa l-isfel. Pero, anka fl-epoka tijak, there was a downward trend. So, ġifiri, naħseb inti familjari maħħa, konna f-2004, konna number 25, which was very decent, imma sakemm wasalna sa 2013, konna qegħdin xi number 45 qabżuna ħafna pajjiżi li huma dubjużi, ġifieri kien hemm a very steady downward trend. That then continued to grow, which is part of kind of it-teżi tiegħi ta' kien hemm din il-kultura ta' korruzzjoni li mbagħad komplet tigrava. Fil-fema tiegħek, kemm kienet gravi il-korruzzjoni f'pajjiżna taħt gvernijiet immexxija minnek? Jien l-uniku mod kif nistan wiġiba dil-mistoqsija billi ngħid li kull darba li daħalli xi ħaġa ittra anonima jew le li kienet tidher li jista' jkun hemm xi ħaġa sustanzjata, kull darba inevitabilment jien għaddejta lill-kummissarju tal-Pulizija u mhux lill-awtoritajiet l-oħrajn ukoll fejn kien hemm bżonn bħalma rrakkuntajtlek qabel fej l-istituzzjoni propja kellha tkun l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, irreferejt liha. Però fej kien hemm akkużi ta' korruzzjoni, allura ksur ta' liġi kriminali, jien kont immedjatament nibata għand il-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo li dak iż-żmien kellu l-fiduċja totali u assoluta tiegħi. U John kien fuq programm tiegħek u dan affarijiet qal li jien l-istruzzjonijiet tiegħi lilu kienu jkunu dejjem ma jinteressanix minnu u minnu trid tinvestiga u jekk issib li hemm xi ksur tal-liġi ħu l-passi jekk issib li m'hemmx allura ma tuħux passi. Imma fidejk di deċiżjoni. Issa kien hemm jien il-każ li sirt naf bih u li immedjatament fi żmien 24 siegħa għadda għand il-Kummissarju tal-Pulizija kien il-famuż każ tax-xiri taż-żejt. Tajjeb. Illi huwa każ ukoll li qabbad li dwejja kbar għaliex biż-żmien għaddew is-snin. Meta mbagħad il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi jiena kont sadattant irtirajt, spiċċajt minn Prim Ministru, irtirat mill-politika u għarrabt kompletament, il-Public Accounts Committee qabada u beda jinvestigadi l-ħaġa. U jiena ġejt mistieden biex immur u nagħti x-xhieda tiegħi. U mortu xi 3 seduti dom tad-dej fuqha. Però fosthom kien hemm ix-xhieda wkoll ta' wieħed minn dawn in-nies li kien ingħata l-proklama. Okay? U da
ikkonferma illi l-informazzjoni tax-xiri taż-żejt tal-korruzzjoni kienet ila iddur sa mill-2010. 2010. Jiġifieri sentej u ftit xhur qabel l-elezzjoni ġenerali. X'inhi r-raġuni li din l-informazzjoni ta' dal-abbuż ħarġet fl-aħħar 3 ġimgħat ta' qabel l-elezzjoni hija xi ħaġa li għandha tirrifletti sew. Ma tiġġustifika xejn mill-passat, imma li kieku l-informazzjoni ngħatat fi żmien li tfaċċat ma konniex inkunu f'pożizzjoni ħafna iktar b'saħħitha li din l-korruzzjoni nwaqfuha. U x'inhu anki ġara li ġara, ftit wara il-pulizija b'effett ta' l-eżerċizzju li jagħmel John Rizzo Audi għall-aħfer. John Rizzo l-Kummissarju tal-Pulizija. Fuq il-parir li kien tani biex nużaw il-proklama ħalli nippruvaw naqbdu lil kull min b'xi mod jew ieħor u involut fuq dik l-informazzjoni tresqu 7 min-nies ġol-qrati tagħna. X'inhu l-outcome ta' dak issa mhux biċċa tiegħi se tara l-qorti. Ma taħseb li kienet għadek taħseb li kienet taqlija l-għażla li nagħtu l-proklama meta r-riżultati huma li nies kollha li tresqu speċjal manna konklużjoni fuq ebda minnhom Alfred Mallija wieħed mill-akkużati mill-imputati laħaq ħallina. Ħanajdlek dak huwa id-difett tal-istituzzjonijiet tagħna li jdumu da snin u jħallu il-proċeduri jiġu abbużati b'mod illi jgħaddi żmien u ma tkunx taf qasu ġust laqasu fair fuq l-akkużati infushom. Għax jiena minix qed ngħaddi ġudizzju fuq il-ħtija jolle tagħhom, tajjeb, u daw uħud minnhom nafhom u ili nafhom u huma nies li wieħed nej minnhom kont nikklassifikah bħala persuna tal-affarijiet tiegħu. Mur għajdli tajjeb li kien għaddej dan, jista' jkun hemm l-ispjegazzjonijiet, però daw l-ispjegazzjonijiet iridu joħorġu fil-qorti u tiddeċidi l-qorti tagħna jekk l-ispjegazzjoni hijiex ġusta jew inkella le. Nerġa' ngħid, ma rridx ngħaddi l-ġudizzju jien, li nista' ngħaddi ġudizzju fuq innifsi, minn ma qatx lura. Għala volju kon naf minn huma daw, għala volju ma' familji li ħafna nies jafuhom, jien immedjatament li sirt naf, mhux ġimgħa jew ġimgħatej wara ta' sigħat wara li daħal ir-rapport għadda kollox għand il-Kummissarju ta' Pulizija. Issa jekk xi ħadd irid. Minkejja da kollu, speċa minkejja li inti ħadd di speċa kienet l-attitudni tiegħek ta' Lawrence hekk kienet. Però xorta waqajna fil-klassifika 20 post. U xorta kienaw dan is-sens ta' korruzzjoni. Bil-fors. Għalfejn huwa bil-fors. Fis-sens huwa bil-fors għax tant kellek fuq il-platt. Le, isma'. Il-pajjiż kien ħarablek minn idejk dak il-punt. Le. Se ngħid ħaġa li ma rridix tiġi miżinterpretata, imma għax dak il-Corruption Perception Index huwa dokument importanti li wieħed irid isegwih u jimmonitorjah u jasal għal konklużjonijiet tiegħu li huwa li int under your watch, under my watch, jiġifieri bil-Malti jiġifieri taħt fi żmien meta jien kont Prim Ministru, hemm barra il-perċezzjoni ta' korruzzjoni żdiedet u di tinkwetani. Għax tmur kompletament kontra ta' dak li jien dejjem xtaqt. Il-perċezzjoni ġifieri biex inkunu ċari għal meta segwi tittieħed mhux biss minn sondaġġi pubbliċi ma marx dolu stradarjali u għandna isma' inti x'taħseb. Kien hemm ukoll għalhekk għatlek il-premessa tiegħi kienet esperti fil-qasam. Ma xorta għax kieku mhux perception kien jgħid corruption index. Yes, perception is based on study. Però il-punt tiegħi huwa dak tagħti kasu għax huwa importantissimu. U alla ħares ma għax trid tirrealizza illi hemm xi ħaġa li mhux qed tiffunzjona, okay? Però il-kejl l-iktar importanti huwa illi malli titfaċċa xamma ta' korruzzjoni, x'għamilna fuqha? Qabna fuqha, ma minna xejn, ipproteġejna lil xi ħadd li forsi kien mitħla tagħna, jien naf għalaqna għajnejna li jew ħadna mill-ewwel il-passi li kellna bżonn nieħdu biex inġibu lil minu possibilment suspettat quddiem l-istituzzjonijiet biex jiġġudikaw jekk hux suspett. Wara kollox, aħna għandna Kummissarju ta' Pulizija mhux biex biqgħod iħares, imma biex meta jinqalgħu is-suspetti ngħidulu investiga. Għalhekk qiegħed, jiġifieri il-premessa hija li x'jkun hemm każijiet minn dawn kellha m'għandekx bżonn pulizija. Mela, aħna x'għamilna u di ċ-challenge li jiena nagħmel lil kulħadd.
il-mistoqsija l-iktar importanti hija di, malli int Prim Ministru, jew Ministru, int sir taf li hemm xi ħaġa illi mhix f'posta, suspett ta' korruzzjoni, x'għamilt fuqha? Irqat fuqha jew ħadd il-passi. U mbagħad il-ġudizzju għaddih fuq hekk. Jiġifieri ittinix it-tort li ġara każ ta' korruzzjoni, tini it-tort 100%. Jekk ġara l-każ ta' korruzzjoni, jinsirt naf bih u ma għamilx xejn fuq. Ma jekk tiżdied il-korruzzjoni anka minkejja li inti kull darba li tasal għandek ma topponix li tiġi investigata, ir-riżultat mhuwiex tajjeb, jiġifieri lejn l-aħħar ta' dik il-fażi kellek l-iskandlu tal-liċenzji, tal-VAT, biex isu kien hemm volum li dejjem qed jiżdied. Xi ħaġa kienet iwassal kellek ukoll iftakar is-segretarju personali tal-Ministru tal-Finanzi, Tonio Fenek, li wkoll kien ħaxi flus minn xi kontratturi, speċa u li kien instabħati fil-qorti u ġie interdetjat. Kollu veru da. Mhux qed niċħad xejn minn dan. Il-perċezzjoni kienet Inti stess tajt fis-sisien kien hemm xi ħaġa. Mar il-qorti, ittieħed il-qorti, segretarju ta' Ministru, ittieħed mar il-qorti. Aħna. Dak il-każ ma taħsibx ma l-Ministru kellu jġorx ir-responsabilità politika ma kellekx keċċieħ f'dak il-punt. Le, għalfej il-Ministru jekk inqabad min kien tressa ittieħdu passi kontra tiegħu u ma kien hemm ebda konnessjoni mal-Ministru. Ħlief li dak kien jaħdem fis-segretarjat tiegħu. Għaliex għandu jtir il-Ministru? Isek qed tajt int korrod daqsu. Ma tajtx imma naqa fuq il-għażla tal-bnedmin li żomm madwarek dak kien is-segretarju personali tiegħu. Naqbel perfettament, all right? U anki hemm isiru l-iżbalji, l-għażla tan-nies li inti tażel għal dawk il-pożizzjonijiet delikati trid tkun għażla attenta ħafna. Xorta bil-kriterji kollha u nassigurak li fis-sistema tagħna qabel ma xi ħadd kien jiġi aċċettat biex jidħol f'segretarjat kienet issir due diligence dettaljata ta' fuq l-individu, all right? Imma il-bniedem huwa uman u jizbalja u jiġu momenti meta ma jkollux il-sinsla li għajt le għal dak li huwa ħażin. Il-natura tal-bniedem. Għalhekk ngħid ma nippretendux il-mirakli mingħand il-politiċi, imma ġon. Jekk xi ħadd qed jippretendi illi jiena tant għandi kapaċità li naf inxomm li ġejja korruzzjoni mingħand xi ħadd minn 7,000 vot u allura nwaqqafha qabel ma tiġri, jiddispjaċini ħadd minnha m'għandu dak it-talent. Aħna sfortunatament diffiċli biex nevitaw imma li rridu nagħmlu li malli titfaċċa tieħu azzjoni mill-ewwel. Tajjeb, u dik għandha tkun il-lezzjoni għal kull min jidħol fil-kamp politiku, servizz pubbliku, li jaf li jekk jiżbalja sa jittieħed azzjoni kontra tiegħu jkun hemm il-konsegwenzi. Imma perfetti qatt ma ħna mhux tajjeb jiġifieri. U ħadd mu jippretendi hekk. Però mbagħad hemm ukoll dik il-mistoqsija l-istra mela l-kanvaser inqabad, il-segretarju inqabad, dak sieħbu l-ġirien il-kelb inqabad ukoll. F'Malta qatt ma nresqu politiku. Jimdu daw is-suspetti li hemm kultura temponità li ilha tinħema fil-klassi politika. Fil-fatt tantu forsi mhux tantu hekk, ma tant tista' forsi din it-teżi tiġi sostanzjata. Meta mbagħad wieħed mill-politiċi tagħna li kellna dubji dwaru ħareġ barra minn Malta, qasam il-sentej qabel ma qalulu barra. U aħna 25-30 sena ta' storja ta' suspetti f'politiċi. Ma tajjarniex inti fil-bidu ta' dil-konverzazzjoni, int stess għad fakkarti illi kien hemm xi ħadd li jiena ġaltu jirriżenja minn Ministrux. Għaliex qed tajt illi mela l-Unjoni Ewropea kapaċi tajt li ħadd ma tistax tieqpa' kummissarju. Imma ma ninfursawx iktar minn hekk. U tgħidilha kemm brava. U għamlet sew. Però li meta f'mument kelli suspett li mbagħad irriżulta li kien żbaljat wara kollox, lil min kien ġaltu l-NAO sab li kien żbaljat. Whatever, ma dan ikun ġaltu jagħtini riżenja tiegħu. Mela inti qed tajt proset lill-Unjoni Ewropea. Il-kejl tiegħek għal dawk huwa differenti mill-kejl tiegħek għall-Prim Ministru li qed jerfa' responsabilità diffiċli ħafna u li jkollu jieħu ċertu deċiżjoni. Mingħajr ma minkejja da prosekuzzjonijiet qatt ma rajna. Però ħanerġa' nirrepeti punt fil-bidunet li forsi misni enfasizzajtu iktar. Jien nemmen li fejtru dal-każijiet korruzzjoni, allegazzjonijiet, eccetera. Kejl differenti
dwar jekk intix qed titkellem fuq responsabilità legali bil-qorti. Meta trid tittella l-qorti u sakemm għaddej il-proċess, għadek inti innoċenti. Ma għamilt xejn u qabel ma jkun hemm sentenza finali, għadek innoċenti. Di importanti fil-qorti, però jien nemmen li fil-politika il-logħba hija differenti, ir-regoli huma differenti. Fil-politika int mhux innoċenti fil-bidunet, int pratikament sfortunatament għalik ħati fil-bidunet. U trid tipprova tħallu paċenzja biżmien tibla ġol istonku tiegħek, timrat sakemm fl-aħħar jirriżulta jekk intix innoċenti jew inkella le. Il-kejl huwa differenti. Li huwa żball qed isir bħalissa u li sar dal-aħħar snin huwa li kulħadd qed jgħid ġibilna l-evidenza. Ġibilna l-evidenza. Jieni li 9 snin fuq kwistjonijiet sħaħ li ħarġu fil-pubbliku. Ma tkomx provi ta' dan, daw kollha allegazzjonijiet dakka, kollox għadu għaddej. Isu l-parlamentana u l-ħajja politika saret isa awla tal-qorti fej qed nistennew li issa kulħadd iġib l-evidenza fil-provi tajjeb biex nuru li dak vera ħati. Mentri l-approach li ikun differenti. Però b'xi mod l-elettorat dak it-tip ta' raġunament jaċċettaħ. U inti xi rwol fit-tiswir tal-formamentis tal-elettorat u kol kellek rwol, ġviri xaħġa stajt tagħmel aħjar biex l-elettorat meta jisma' politiku jgħid ġibli l-evidenza, aqbiż lil barra. Biex xi stajt tagħmel aħjar inti biex il-poplu ikun edukat dak il-mod. Iktar milli tajt dak li jkun biex jitlaq mill-pożizzjoni tiegħu x'hemm iżjed tagħmel. U qed niftehmu aħna qed naqbdu ma' każ wieħed. Jiena kien hemm konsilliera li ġantom jirriżenjaw, kien hemm konsilliera li ma ħallejnihom xi jikkontestaw. Kien hemm kandidati li waqqafnihom milli kandidaw irwieħhom għaliex taħlitilna informazzjoni li kienet turi li l-affarijiet ma kinux sew. Jiġifieri inti bat fuq każ wieħed u nifhem għaliex. Imma jeżistu każijiet oħrajn, din dan l-atteġġament ma sarx biss tal-każ, l-atteġġament sar f'affarijiet oħrajn. Tajd li ma xorta l-perception qiegħda hemm iva. U inevitabbli għax malli dana ċirku vizzjuż, malli jinqabad xi ħadd u tellaw il-qorti akkużat għadu innoċenti. Mhux bil-fors l-opinjoni hemm barra kulħadd jasal konklużjoni tara kollox korrotta. Għadek ma tafx jekk hux veru jew le, għadek ma tafx jekk innoċenti jew le, għadek ma taf assolutament xejn, imma bil-fors reazzjoni naturali. Malli jinqabad xi ħadd hemm barra l-impressjoni tkun li kollox huwa korrott u kulħadd huwa korrott. Allura x'ħan nagħmlu ma naqbduhomx? Tajba, żgur li le. Da proċess naturali. Id-dwejja hu li jibqgħu tinstemaw il-każijiet u jibqgħu joħorġu minn fuq liċenzji, minn fuq ħaġa, minn fuq oħra, minn fuq affarijiet seri u minn fuq affarijiet fl-aħħar mill-aħħar. Ma għandekx għalfej da. Jiġifieri da biex tgħaddi minn test ta' sewqan għandek bżonn tagħmel dat tawwiġ kollu, daqs anki għal di. Iva, biex taddi minn eżami, jekk taf xi suq karozza, anki fuq xi ħaġa ridikola bħal di, hawn min jagħmel il-gabirjoli ħanpoġġiha b'dan mod, mingħajr nerġa' ngħid. Ma dil-kultura, speċa hemmhekk skandu tal-liċenzji għajjed daqxej. Mela, kien hemm sitwazzjoni tal-liċenzji anka fi żmienek fej kien hemm min naħseb kienu xi 230 ruħ jidher li ħadu liċenzja li ma kellhomx jieħdu. Ekku, eżattament, ma biex tara il-kultura sfortunatament fej twaslek. U di irridu nirribattuha bl-iktar mod qawwi. Issa fl-opinjoni tiegħi l-aħjar mod li nistgħu apparti l-istituzzjonijiet tagħna li jagħmlu xogħolhom bħala kummissarju ta' pulizija, bħala awditur, kulħadd jagħmel il-parti tiegħu apparti dik biex jur. Però l-iktar challenge importanti huwa li ndaħluha fis-sentimenti ta' moħħna li m'għandekx għalfejn jasra. Għalfejn tirriskja l-karriera tiegħek, il-reputazzjoni tiegħek, il-kondotta tiegħek, għalfejn. Hekk għall-flus, jew biex tiffranka li toqgħod fil-kju, ma għalfejn. U dil-kultura, dil-mentalità b'xi mod jew ieħor tinqered. Jien naħseb li l-uniku mod konkret, mhux paroli fil-vojt, għax nistgħu npoġġu bil-qiegħda u jiġi kju ta' nisa u jgħiduli x'qed jissuġġerixxu. X'qed tissuġġerixxu għax tajjeb li nagħmlu di-diskursata. Orajt, ma x'qed tissuġġerixxu li xiex li għamilt ħażin li għattil xi ħadd jirriżenja għala volja ma kellix il-provi, jew li ma jmissnix għaddejt kollox lill-kummissarju, x'hemm nieqes.
U ngħidlek, jekk xi ħadd jiġi b'xi idea brillanti naħtafa. Imma m'hemmx idejat brillanti biex il-bniedem minn żmien li tradixxa xi ħadd tal-30 biċċiet tfidda sal-ġurnata tal-lum il-bnedmin jaqgħu u f'ċertu ċirkostanzi għal ċertu tentazzjonijiet. Kif sa nwaqfu dik? Ma nafx. Il-kultura tal-pajjiżi tan-Nord hija ħafna iżjed qawwija f'da sens. Aħna hija rigoruża ħafna. Ġifieri kieku per eżempju jinaf biex nerġa' mmur lura tal-segretarju personali tal-Ministru jinqabad ibabas flus li ma kellux ibabas, il-Ministru żgur kien jeħela wkoll. Jista' jkun ma merikx, ma nafx jista' jkun. Ankax l-istess, Marija kellu sitwazzjoni ma l-istess kontratturi u li xaħat kien qal li kienu jirranġaw l-dar bħala ringrazzjament għax Joe Gazan kienet jinnegozja tal-aħħa waħda fatt nsejhom. Mela, ħanaddu sal-patruni jistaqsu, għat għandek saħħa jew kif qed tħossok. Mela. B'saħħtek ta' int, ħanajlek. Għaw da tlieta ta' għan nofsinhar. X'inhu? It-tlieta ta' nofsinhar. Kompli, sa mhux xort mhux għawedi. Qatt ma tajta Dil-intervista, jgħet naħseb nagħmel dokumentarju minna biex ngħidlek issew. Vera, ekket jaddili minn moħħi. Mela, ħana dwar patruni jistaqsu. Ħabib tiegħi. Mela, il-patruni jistaqsu, mela, bħalma spiegajtlek l-għol, meta tħalt. Aħna għandna daw uħut minn daw il-patruni, aħna għandna il-fuq minn 1300 patrun li Effetti ponta li għet nara wiċ ta' t punt jisniq bis ħaġa. Le, kum ċanajd l-ek tini ċansa xħadżbalina. Alright, ġifrina kon perfett. Perfett, u hija, sa. Let's take, jow naqbżu għaw nirrekordjaw wara. Tal-patruni staqsu għalfej? Le, mux miġuba minn Maple, ħatkellmu fuq il-platters, tal-bliħ. Titkellem inti għax jina r-ravju għandi. Bro, jina għadni blajt ma nafx kemm il-kalorija ta' sourdough. Nista' nitkellem tul ħafna fuq dawk il-platters, tox il-bita. Mela, bażikament biex nagħtik idea ta' norjentak ftit. Mela, aħna għandna hawnhekk il-Patreons huma il-qalb, ir-ruħ, is-sinsla u il-parti mill-moħħ ukoll ta' dan il-proġett huma 1300 ruħu fuqhom li kull xahar jikkontribwixxu donazzjoni żgħira. Ftit minna anka mdaqsa biex dal-proġett dan il-programm ikun jista' jkompli jseħħ. Huma nies li jiena nirrikorri għandhom biex jispjegaw li speċa ċertu kunċetti għax huma nies li qegħdin fuq sma differenti insomma u nużhom anka bħala sounding boards. U għawek il-parti li t-interessa li l-ek, u ma' ukoll jistaqsu għandhom ikollhom l-opportunità li jkunu jafu isma' ġej Lorenz Gonzi, u ħan jistaqsu, jistaw jistaqsu il-mistoqsijiet li jridu. Din il-parti hija miġjuba minn ħbib tagħna tal-Maple, li konna qed nitkellmu dwar qabel, dwar Neno u dwar Bastian, l-lum għall-ewwel darba fl-istudio ġabulna l-ekkim sejjaħ sourdough li jena u koll ent xinaqa bil-riċerka u għek dwaru għandu health benefits kbar u apparti li minn ek tajb ħafna u għet jamluħ ħafna tomid varji u ġek mela hemm il-chili, hemm il-kalamata olive and l-ħara xkien, kalamata olive and walnut, una minn għalija, naf iktar minnek, bro, moħħu kemmen għatli. Il-tamerik u hemm il-platters, insomma, li vera tajbin, ninżel, isma, t-tolbu ismin, għandi ta' jena raġel anzjan, ninsa. Mela, so, grazzi il-Maple, il-platters samna nofsom fil-ewwel break, it-tieni break, nittama li zammejtu li xi ħaġa, għax Kajli nitfaħa fil-bit. Mara, kiel kollox lawċi, madonna. U fil-fat l-ewwel mistoqsija hija propju minant David Grech. Ma, l-mistoqsija, David Grech, biex intuħ naqra kuntest, ħalli pjana kif irti portioni għal-enerġija, kemm hemm mistoqsijiet għaddot? 8, yeah. Ok, tiflaħ, all right? Yes, meċi. Għalil, Mela, David Grech, għavol jgħat iġi mpitra sabiħ li jintażilt il-George Abela bħala president minnaħa opposta. Ħafna jemnu li din kienet strateġija mill-PN biex waqfu opponent avversarju. Politiku,
Għal poter tal-PN fil-gvern, issa li għaddew da snin kollha, x'inhi l-view tiegħek fuq dan? Din mistoqsija stennejta minn għandek għal xi raġuni, ma nafx għaliex ma saqsejti xejn. Għax konna fl-istaqsija David, ħanti il-moment tal-glorja tiegħu. Waħda mis-suġġetti li stennejtek sassaqsi. Alright, ħan nipprova nweġibha. Imma irrid nagħmel ftit premessi, san tawwa l-ftit imma worth it naħseb. L-għonet il-kariga ta' president f'pajjiżna hija kariga importanti, mhux għax għandha xi poteri ta' barra minn hawn, effettivament m'għandix poteri. Jew ftit, jew il-ftit poteri li għandha jintużaw fi kriżijiet kbar ta' xogħliment ta' parlament, eċetera. Imma huwa hija kariga. Però il-fatt li m'għandix poteri eżekuttivi kbar ma jħassar xejn mill-importanza tagħha li tkun okkupata minn nies illi għandhom l-esperjenza, għandhom l-integrità tal-karattru tagħhom u li kapaċi jagħmlu isem għal pajjiżna pożittiv. Iva, idealment ikunu nies li jistgħu jġibu lil pajjiżna flimkien. Jiġifieri, anki jekk ikunu ġejjin minn kamp politiku partikolari, ikunu id-dover tagħhom huwa li jinsew li ġejjin minn dak il-kamp politiku u l-Malta jikkunsidrawha il-pajjiż sħiħ tagħhom. Inġib u dimajnejja nies bħal Censu Tabone illi meta sar president beda bojkot ta' 5 snin kontra tiegħu. Jiġifieri kien Censu Tabone isir president jidħol f'reception ta' ambaxxatur Ġermaniż u il-mistednin laburisti joħorġu l-barra. Fl-aħħar tal-terminu tiegħu però tant rebaħ dak l-ostakolu li spiċċa aċċettat minn kulħadd. Sal-punt illi anki meta skada żmienu kien wasal iż-żmien biex isir elezzjoni ġenerali, kienet saret proposta min-naħa tal-Labor biex inġeddulu t-terminu tiegħu b'6 xhur, xi ħaġa l-Kostituzzjoni ma tippermettix, imma saret di proposta, biex imbagħad jintgħażel, ismaħħa, jintgħażel President ġdid mill-gvern ġdid li x'aktarx dak iż-żmien min għamel di proposta kien Alfred Sant kienet jaħseb li sa jirbaħ l-elezzjoni, allura rrid jagħmel President ġej mill-kamp tiegħu. Għaliex qed insemmih da, ġifieri il-passat magħmul minn għażliet ta' presidenti li kienu ġejjin skont min inserta jkun fil-gvern. Li għalija ma tantx hu messaġġ sabiħ u laqqas huwa dinjitu sal-persuna li tintgħażel għax ifisser li isni jien qed nagħżlek għax inti ġej mill-kamp tiegħi. Issa, xorta min intgħażel spiċċa għamel biċċa xogħol tajba u ġie aċċettat. Però dan kien il-punt ta' tluq. George għamel biċċa xogħol tajba. Sekond, ċeħalija, iva, jien fl-opinjoni tiegħi għamel biċċa xogħol tajba, ma ħanodu, l-ewwel biex wieħed jifhem l-għażliet tiegħi. Għaliex hemm mistoqsija oħra li ssir qabel ma ssir il-mistoqsija għaliex għażilt il-George. Hemm il-mistoqsija l-oħra li għaliex għażilt il-Ledi. Għaliex jiena meta sirt Prim Ministru fl-2004 f'April, jien sirt f'Marzu, f'April għadna 2004, mela jien sirt Prim Ministru f'Marzu. F'Marzu irriżenja Edi. F'April jien ressaqt isem Edi Fedekadami bħala President. U ġejt ikkritikat. L-għażla tiegħi ta' Edi għaliex saret? Għax kien il-predeċessur tiegħi, għax rid nagħmillu pjaċir? Assolutament le. L-għażla tiegħi saret hekk għax ir-raġunament tiegħi kien da. Aħna 4 ġimgħat oħra sa nkunu membri fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri kont naf illi sa nidħlu f'perjodu ta' żmien meta il-Komunità Ewropea li ma tantx kienet tafni, kienet taf lil-Edi. Edi li negozja, Edi li mar jiġġielet jargumenta mal-Prim Ministri kollha biex il-Malta iġibilha pakkett negozjat li kien l-aħjar wieħed mill-10 pajjiżi. Edi kien il-personaġġ li kien rispettat, magħruf, mal-mexxejja kollha importanti tal-Unjoni Ewropea ta' dak iż-żmien. Mela, jien kont naf li għadni sa nibda jien l-ewwel passi tiegħi bħala Prim Ministru. Għad irrid nistabilixxi ismi mal-Prim Ministri l-oħrajn, però Edi li bil-kariga tiegħu ta' President kien sajtini dik il-palata li għandi bżonn biex il-Malta nakkwistawla l-affarijiet li għandha bżonn. Tantu hekk illi l-ewwel kwistjoni kbira li kellna mal-Unjoni Ewropea kienet biex ninnegozjaw il-pakkett finanzjarju għal Malta għal dak il-perjodu ta' 7 snin illi kien irid jiġi negozjat.
U l-argumenti għaj tal-għażla ta' Edi kienet propju di. Għal-ġid tal-pajjiż, il-pajjiż kellu bżonn president li għandu statura Ewropea li jgħin li bħala Prim Ministru naqdi d-doveri tiegħi fl-interess tal-pajjiż għal-poplu Malti u Edi kien perfett għal din Issa kien hemm min qed ngħidlek qawwiġa dawwara ikkritika anki internament fil-partit tiegħi stess. Però jien anki llum meta nħares lura ngħid dik kienet deċiżjoni tajba. Issa, però dejjem iberren frasi kien hemm il-kwistjoni ta' jekk għandniex il-kuraġġ politiku f'pajjiżna li nagħmlu għażla għall-ogħla kariga tal-pajjiż li tkun ġejja, però persuna li tkun ġejja li għandha l-karatteristiċi kollha li nikkonsidrhom importanti. Integrità, id-dinjità, il-valuri tal-individu, eccetera. Imma li jiġi mill-kamp oppost. Jiġi maruf fil-kamp oppost. U l-uniku persuna, ejja forsi ħalli, l-iktar persuna li f'moħħi kien jidħol f'dal-kriterju kien George Abela, li kien personaġġ li kellu l-kuraġġ politiku jitkellem favur is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kontra l-opinjoni kollha li kien jeżisti fil-Labour Party dak iż-żmien, li kellu anki l-kuraġġ politiku li fl-laqgħa ġenerali tal-Labour Party iqumu jitkellem u jgħid jien ma naqbilx ma d-deċiżjoni li sa tissejjaħ elezzjoni kmieni u x'nafin jekk tiftakru sew. Le, dal-avveniment ma niftakrux. Meta Alfred Sant minħabba d-diffikultajiet li kellu li jien nifhimhom iddeċida li sejjaħ elezzjoni ġenerali kmieni. U George ma kienx qabel magħha u kien jitkellem fil-Kunsill tagħhom, il-Kunsill Ġenerali, u kien qal ma naqbilx ma' d-deċiżjoni għaliex kienet jirrakkomanda li jkun hemm perjodu naħseb ma di u jrid iġibha perjodu iktar ta' konsultazzjoni deċiżjoni di kienet iż-żmien meta nqala l-inkwiet ma' Mintoff u dan affarijiet kollha. Kellu għażla ma fil-verità kien ħajaqa l-gvern bid-dissidenza ta' Mintoff. Iva, ma nitlux mhux dak. Ok, so ma nibqgħu fuq George. Qed ngħid il-karattru ta' George li meta fuq issues naturalment ta' deċiżjoni diffiċli kellu l-kuraġġ morali li joħodhom dawk id-deċiżjoni. Taqbel jew ma taqbilx imma kellu dal-karattru. U dak il-kuraġġ huwa speċ ta' li hija evidenza ta' mexxej tajjeb fuq in-naħa l-oħra tal-kuritur parlamentari għalik mhux opportun. Kemm hu iktar mhux opportun li nagħmlu president, skużi. Ġifieri tajtu l-exposure u hemm min għadu sal-lum jgħid li dak kien żball kbir, ma naqbilx miegħu, naħseb li kien pass. Mhux għax tajtu l-exposure, fis-sens ta' inti il-kritika hija li warrabtu milli jkun avversarju tiegħek. Għax hu jinstema' ġifier kif qed tiddeskrivi li imma dak huwa aġent ta' modernizzazzjoni. Naf min beda jipprova li kellu bżonn il-Labor fl-opinjoni tiegħi. Naf min, imma assolutament huwa argument ta' tfal iż-żgħar. Tajjeb. Jiġifieri jekk vera. Rajtux qalli? U ta' tfal iż-żgħar. U jien sa nirriduċi l-ola kariga tal-pajjiż. Il-persuna li sa tirrappreżenta lili l-tfal tiegħi, lill-familja tiegħi u l-familja tiegħek. U sa nirriduċija sempliċement għal mossa biex naqla xi ħadd tajjeb mill-Labour Party u b'xej, u poġġi hemmhekk, hekk, għal xej b'xej, hekk. Però huwa twemmin pjuttost popolari. L-opinjoni Machiavelliana ta' Lorenz Gonzi. Għalija ta' tfal iż-żgħar li aqqas wieħed min jagħmlu dal-argument laqqas japprezza il-fatt illi din hija l-ola kariga tal-pajjiż. Ola minna mawx. U sa jkun il-persuna illi irid jirrappreżenta il-karattru tal-poplu Malti. Issa tajli, imma da poteri mandux, mux poteri mandux, ma tarax. Dan, u tant u hekk, u tant min jokkupa dik il-kariga jaddi minn dil-metamorfosi, għax ħaġa tal-iskantament. Ġifieri, aħna sissa dejjem kellna nies li kienu attivissimi fil-partiti politiċi, Guido De Marco, Ugo Mifsud Bonnici, Censu Tabone, daw irnexxilhom xorta waħda jokkupaw dil-kariga against all odds kif jgħidu, ġifieri daw ġew minn kamp purament partiġjan, jokkupaw kariga nazzjonali u ippreżentaw pajjiż maqut warajh b'rispett sħiħ u dinjità lejn dik il-kariga. U allura taħt ebda ċirkostanza ma kienet sa taddili mill-kurutur ta' moħħi illi għal dir raġuni hekk
makjaveljana, namel dal-pass li qatt ma nstema fl-istorja ta' pajjiżna u li l-uniċi nies li apprezzaw, mhux l-uniċi nies. Imma li tiskantanija li niltaqa' ma' nies illum għaddew snin politiċi barranin, ex-Prim Ministri, u jsemmu li di kif Malta kella l-kuraġġ illi tinnomina president, di unheard of anki f'dak l-ambjenti f'ċertu ċirkostanzi, li tpoġġi president ġej mill-kamp politiku oppost. Mela, it-tweġiba tiegħi ċara u tonda illi l-għażla dak iż-żmien għamilta għax xtaqt illi inkisser mold xajdula bil-Malti, forma li tħanna fiha. U ngħid isma' le f'Malta kapaċi nagħmluh dal-pass. U taħseb wasal żmien li ma jkollniex politiku? Għalix le, la ngħidlek li tkun politiku bil-fors, għaw min jagħmel l-argument illi aħjar tkun politiku għaliex f'dik il-kariga l-esperjenza tal-kriżijiet, tad-dwejja, tal-uġieħ li ssib ruħek fil-ħajja politika min ikun għadda minnhom jokkupa ħafna ħjar dik il-kariga. U allura jifhem iżjed il-partiti politiċi, il-gvern jifhem iżjed l-oppożizzjoni, jiftaħ lilu nifsu iżjed għall-oppożizzjoni, jiftilha l-bib jgħidilha ejja ħanitkellmu ejja fil-magħluq m'hemmx gazzett min jokkupa dik il-kariga b'esperjenza politika iġib miegħu ċertu added value. Min ma jkunx fil-politika, jew m'għandux esperjenza fil-politika, naħseb jiddependi mill-kompetenzi, mill-karattru, eċetera, mhux qed nellimina bl-ebda mod, right? Ġifieri. U x'taħseb fuq il-kumment ta' Roberta Bella dwarek bħala kandidat għal-President. Dik hija opinjoni tiegħu u palma jiena dejjem ngħid palma jiena għandi l-opinjoni tiegħi u nesprimiha u għandu l-opinjoni tiegħu jesprimiha. Ma x'inhi l-opinjoni tal-opinjoni? Mhux ma tinteressanix fis-sens ma tinteress. L-uniku punt li forsi wieħed jagħmel huwa li dak qas kien hemm għalfejn isir għaliex jien naf li meta għamilt il-George Abela eliminajt lili. Fl-istess nifs li jien ħadd id-deċiżjoni li jsir George Abela bħala il-President ta' Malta, fl-istess nifs, il-konsegwenza, jew waħda mill-konsegwenzi ta' dik id-deċiżjoni kienet illi jien ma nsirx kandidat jew konsidrat għal dik il-kariga għax ma rridx taħt ebda ċirkostanza li jiġi xi bravu u jinterpreta isa li din partit, horse trading. Horse trading ta' fuq il-monti tajjeb jien intik di u inti tini oħra. Assolutament. U ġifieri taħt u hija ħasra di tanti ovvja li xorta niskandalizza ruħi, meta nisma' nies jirraġun, anki min jagħmel il-mistoqsija, m'għandux għalfejn jagħmel il-mistoqsija. Għaliex il-verità li waħda li x'taħseb fuq Gonzi bħala x'tafien. Għax ismi ma jistax ikun fuq il-mejda ma jistax. Għaliex jekk jitpoġġa hemm l-interpretazzjoni bil-fors issir isma' tara patta para patta. U dak jisir ħsara kbira lil-kariga, ħsara kbira lil-pajjiż, ħsara kbira lej anki dak li għandna bżonn. Hekk aħna qed ngħidu isma' dal-pass għamiltu jien bil-ħsieb illi ngħid qed tara maturi biżejjed fejn 20 sen ilu, 30 sen ilu konna nisparaw. Tajjeb ma tistax tagħmel attività kien isir dat tip ta' illum ġejna f'dis sitwazzjoni fejn nagħmlu elezzjoni, isir kollox wiċċ il-ġid, ir-riżultat jiġi aċċettat, ikun hemm tranzizzjoni, jinbidel il-gvern u Malta tibqa' mixja l qudiem. Dak pass il qudiem kbir. Il-pass li kien imiss huwa li issa jkun hemm simbolu b'saħħtu li ngħidu iva kapaċi nażlu il-bniedem mhux skont il-kulur politiku tiegħu, imma skont il-kapaċità, skont l-identità tiegħu, skont jiena nemmen illi George Abela da l-ingredjenti kellu. L-isfortuna huwa li meta jiġi xaħtu jagħmel dal-argument hekk itellef mhux lili ta' itellef il-George Abela. U niddejja, għax dan l-argument iweġġa li l-George Abela mhux lili. Li isni għamiltu, għax dak ifisser takes two to tango, ġifieri jfisser li anki hu kien parteċipi f'dil-makjavellata, għalhekk qed ngħid tat-tfal iż-żgħar. Iddejjaqni u tiddiżappuntani li f'pajjiżna hawn min jirriduċi dawn l-affarijiet li huma deċiżjoni serji għal dat tip ta' makjavellizmu. Ma naħseb ma nafx weġibtek x'għall-mistoqsija tiegħek. Inna ngħidlek tkompli barra di. Mela, Robert Formosa jistaqsi f'pajjiż daqshekk żgħir fejn kulħadd jaf lil kulħadd huwa teknikament possibbli li qatt nimxu l-bot mill-klijentaliżmu fil-politika, x'bidla radikali taħseb hemm bżonn biex it-tmexxija tal-pajjiż tkun iktar trasparenti u accountable.
Mhijiex mistoqsija faċli biex twiġibha għax m'hemmx soluzzjonijiet faċli, però hemm ħafna affarijiet żgħar li aħna nistgħu nagħmlu fl-opinjoni tiegħi jien. Jiġifieri il-dil biċċa tal-klientelizmu, il-suġġeriment li John għamilt inti ftit tal-ħin ilu, jew ħafna ħin ilu, illi ikun hemm iktar regoli li jorbtu lill-ministri anki lil min għandu karigi uffiċjali għoljin huma min huma anki f'istituzzjoni tal-gvern li jżommu trasparenza totali fl-appuntamenti li jkollhom f'min ikun preżenti fil-minuti li jkunu nżammu dwar dak li jiġi deċiż. U da mhux għal min ikun Prim Ministru jew Ministru biss, imma għal kun min huwa min naf ċermen tal-MEBA jew ċermen ta' dik l-awtorità. Kull fejn għandna forsi periklu anki għal-ġid ta' min kiku kelli nsirien, din għamilla. Najt aħjar hekk milli kulħadd joqgħod jivvinta l-istejjer, aħjar nkun open kompletament. Daw jistgħu jsiru, ma tridx xi ħafna xogħol biex tagħmilhom, imma jistgħu jsiru. Però hemm teknoloġija qegħdem mediċi faċli ħafna. Hemm ħaġa oħra li noħlom biex issir qatt ma saret. Xtaqt namilha fi żmieni imma ma wasalniex biex nagħmluha, bdejt nersaq viċin tagħha però mhux b'mod formali. Barra minn Malta fil-House of Commons ikun hemm il-Prime Minister's Question Time. Darba fil-ġimgħa il-Prim Ministru imur fil-Parlament u jkollu jwieġeb il-mistoqsijiet kollha li jkun hemm u mhux jiddelega lill-Ministri u għall-mistoqsijiet li jsirulu mid-deputati. Di ippruvajt indaħħalha ma rnexxilix l-uniċi bidliet li ġibt jiena kienu li kull darba li kont insifer jien għal xi laqgħa tal-Ministri eċetera niġi lura Malta nagħmel stqarrija ministerjali u mbagħad kulħadd tifajjar il-mistoqsijiet. Dik daħlet u għada jekk sal-lum sa fejna fien. Imma x'inhi d-diffikultà li ngħidu darba fil-ġimgħa jiġi il-Prim minflok dak il-Ministru jipprova jwieġeb billi ma jwieġibx. Issa daw ġraw ma nafx kif kienet żmienek għax ma tkunx daqshekk. Ġraw ta' gvernijiet differenti ta' daw li imma aħna dejna minn kampanja elettorali fej il-Prim Ministru ma jwieġbekx ta' ma jwieġiblekx ġifieri qas l-SMS ta' dan huwa ħażin, hemm limitazzjonijiet jiena nifhem ukoll x'imkien. Imma ma tistax kampanja elettorali insomma pet hate. Però jekk irridu nindirizzaw dal-affarijiet, dak għandna nagħmlu, bagħad hemm oħra ħanajda wkoll, inti ma tistax fl-ogħla kariga tpoġġi l-assistent personali tiegħek xi ħadd li huwa negozjant għax ti oħra. Da sens komun u mingħajr ma qed ngħid dak u ieħor x'nafin. Li jien il-Prim Ministru jew tista' tkun inti ngħidu inti il-Ministru responsabbli għall-MEBA, inti tpoġġi l-personal assistant tiegħek xi ħadd li għandu negozju fil-bini. U ejja. Jien jakkużawni li jiena poġġejt bħala il-personal assistant tiegħi xi ħadd li għandi ammirazzjoni kbira lejh. Li huwa social worker. U li da edha fil-funzjoni tiegħu bħala assistent personali bil-metodu jew bil-valuri li hu jemmen, eċetera. Niġi kritikat xorta waħda, tajjeb. Imma allura spiċċajna aħna f'pajjiżna il-Prim Ministru. Għalfejn kien ġie kritikat? Għaxu social worker. U allura x'in il-kritika? L-ewwel qarrija li saret mal-inbidel il-Gvern fl-2013 mill-Prim Ministru kienet aħna pro-business, jiena poġġejt assistent personali tiegħi xi ħadd viċin il-business. Ta' qabli kellu social worker. Baħar ta' differenza ta' kif nara l-affarijiet jien u kif jara l-affarijiet ħadd tiegħu. Nerġa' ngħid id-deċiżjoni tiegħu. Però kull deċiżjoni għandha l-konsegwenzi tagħha. Ma jiena wieħed li nemmen li hemm bżonn li s-settur pubbliku jiġi amministrat ftit iktar għalkemm ovvjament mhux kompletament fl-istess spiritu li jiġi ġestit il-privat. Ġifieri nħoss li kultant ħafna drabi ikun hemm dipartimenti li qed jiffunzjonaw biex ta' mingħajr ċertu tiri ċari li kieku f'qasam fil-privat qatt ma kienu jkunu aċċettabbli. Ġifieri ċertu element ta' entrepreneurship naħseb li jonqos jiena fil-pubbliku. Ovvjament dik il-qrubija ta' dik ix-xorta ta' għax imbagħad hemm negozjantu ukoll. Ma jekk trid iżżid il-perception negattiva. Għamel hekk, ġifieri ħafna drabi dawn huma mhux ma rridx nerġa' ngħid, ma rridx imċappas lil kulħadd u ma rridx impoġġi lil kulħadd fl-istess borma. Però il-perceptions jitwildu mill-fatt li inti stess tpoġġi madwarek fl-iktar pożizzjonijiet delikati nies illi anki jekk huma l-iktar onesti
imma il-funzjoni tagħhom x'jagħmlu fil-ħajja privata tagħhom. L-ewwel esperiment ma tantx kien l-ewwel iġġib is-suspetti jew hija sfortuna, però hekk ir-realtà. Mela, Anonimu jistaqsi, taħseb li l-PN fi żmien tila fil-kapaċità li jkun kreattiv u jieħu vantaġġ minn sitwazzjonijiet varji, case in point l-istorja ta' Joanna Kassar li kien opportunità biex il-PN jirbaħ il-punti mal-gruppi progressivi. All right, fimt. Naħseb parti mir risposta hija iva, anki għaliex l-atteġġjament ejja ngħidu hekk tiegħi però mhux tiegħi biss, għax kien tal-partit aħna Joanna Kassar? Iva naf. Ovvjament ma nafx minni. Ma jiena naħseb nafal minn qed jirreferi. Ġifieri dan jorbot mal-konservattivizmu tal-Partit Nazzjonalista fuq ċertu issues li kienu u għadhom delikati, tajjeb. Loses transsexual marriage case. Eżatt. All right? U ipprovajna nibriġjaw, forsi mhux daqskemm mesna minna, imma aħna tul il-perjodu ta' żmien illi kont jiena fil-gvern kelli l-issue li ġiet mhux mistennija ta' divorzju. Mbagħad kien hemm l-issue ftit qabilha tal-żwiġġ ċivili. U kien hemm l-issue wkoll tad-drittijiet ċivili varji. Tad-drittijiet ċivili varji. Ippruvajna nindirizzaw aħna qatt ma laqna l-bib, imma jiena dejjem irraġunajt dawn huma bidliet soċjali kbar għal kultura Maltija li kienet ilha għal żmien twil konservattiva u rridu noqogħdu attenti ħafna ta' kif nagħmlu mhux naqbdu u naqbżu il-proċess kollu ta' diskussjoni. Ovvjament il-perċezzjoni kienet li inti kont informat ukoll anke peress spjegajt li speċa il-formazzjoni tiegħek ġejja wkoll mill-azzjoni kattolika, kellek ħafna sfumaturi reliġjużi fil-ħsieb tiegħek. Jiġifieri il-kritika kienet Gonzi u l-amministrazzjoni tiegħu qed jagħmlu policy li hija msejsa fuq ir-reliġjon minn flok is-sens komun u minn flok id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Xorta ngħid hija kritika inġusta, però iva kien hemm din is-sensazzjoni. Imma irrid nenfasizza illi aħna il-partit politiku fej konna nġibu daw l-issues fejn divorzju per eżempju kien wieħed minnhom fejn għattajna sigħat twal ta' diskussjoni mhux xi grupp ristret fl-eżekuttiv tal-partit, ġifieri inti għandek l-iktar il-membri rappreżentanti tal-partit fl-ambjenti kollha kellek 30, 40, 50, 60 ruħ li qed niddiskutu domna niddiskutu l-ġimgħat fuq x'għandha tkun il-pożizzjoni tagħna, eċetera. Ġifieri fejn hu possibbli jien kull fejn hu possibbli ippruvajt nimxi bil-proċess demokratiku. Nisma' Umbat finalment nieħdu vot, umbat nimxu skont dak il-vot. Fil-kwistjoni ta' divorzju, biex inkun semmejta jiena stess, ir-reazzjoni tiegħi għal proposta li ġiet out of the blues, li ħadd ma qalli biha. Jiġifieri li d-deputat tiegħi stess li jaqbatu jressa private members bill mingħajr ma qalli, mingħajr ma informani, nirċevi telefonata li daħlet private. Mhux hekk isiru l-affarijiet. Ma dik kienet minnaħa ta' JPO kienet pattija ma tajtux ministeru. Ma naħsibx. Kien hemm xi disgwid bejnietkom. Ma naħsibx. Le, in all fairness ma naħsibx li kienet hekk, imma xorta ma naqbilx mal-metodu, però meta ġejt f'sitwazzjoni fejn qed tisma' m'hemmx tara wasal il-mument. X'għamilt jien? Tfajta referendum. U meta referendum għadda, x'għamilt? Ma laqx il-bib għalija għatta il-riżultat tal-poplu Malti u issa rridu nirrispettaw. U tgħaddi l-liġi mill-Parlament. X'għamilt fil-liġi tal-Parlament? Tajt il-free vote lil kulħadd. U għattilhom ħossukom fil-libertà li tivvutaw kif tixtiequ intom. Għalfejn ma għattilhomx isma' il-poplu ddeċida ivvutaw kif qal il-poplu. Le. Għax hemmhekk jidħol ir-reliġjon imbagħad. Le, mhux kwistjoni ta' reliġjon assolutament. Qegħdin fil-Parlament sa nilleġislaw. Inti għandu jkollok il-libertà fil-kuxjenza tiegħek li tivvota skont il-kuxjenza tiegħek fuq issue ma l-kuxjenza mhux mir-reliġjon qed tiġiba f'dan il-każ. Mhux bil-fors għaliex bil-fors mir-reliġjon, skużi. X'aktar jista' jinforma bniedem kien hemm min jagħmel kontra d-divorzju jekk mhux ir-reliġjon. Kien hemm min qed jagħmel l-argument li jisma' din issue għad irridu nifmu x'inhu l-impatt soċjali fuq il-kultura tagħna, mhux kultura, fuq is-soċjetà tagħna in ġenerali. Jiġifieri, iddiskutejna biżejjed issa jekk għandniex soluzzjonijiet għal dawk il-każijiet fejn il-parti li ma taqbilx mid-divorzju ma taċċettax il-proċeduri tal-qrati tagħna, l-proċeduri kif sa tingrana di mal-proċeduri tal-annullament. Kien hemm miljun mistoqsija li ma kienx hemm żmien biżejjed f'dat diskussjoni kollha biex wieħed jindirizza. Però whatever li qed ngħid huwa
il-mistoqsija oriġinali biex ma naħarbux minna, jista' jkun li l-Partit Nazzjonalista fil-perjodu li għamilt jiena speċjalment fl-aħħar 5 snin bata minn da l-aspett, imma jiena l-analiżi tiegħi jista' jkun żbaljata illi aħna l-impatt il-kbir fuqna kien l-effett tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u ir-reazzjoni tan-nies għal daw l-issues ta' austerità li jien nista' nagħmel l-argument kollu biex niddefendihom, imma li żgur ma kienu popolari xejn u baqgħu jissemmew sa ġurnata mqazza tal-lum. Jien naħseb ukoll ma kinux daqshekk popolari wkoll fajmej għax kellek daw l-istanzi fej aħna konna dejjem bl-austerità u l-nus li nifsi għax niftakar għal-ommi kemm kien vera żmien diffiċli. U bad konna nisimgħu fuq dak il-ministru li mar private jet jara l-Arsenal ma' Gazan u ma' Fenek. U dak il-ministru li mar fuq il-jot ma' dak il-kontrattur. U speċa f'moħħna tnajdu żomm sekonda men. Jiena għandi bil-kemm għandi biex nasal sal-aħħar tax-xahar. U dawet idur id-dinja fuq private jet li qas fuq l-MTV ma konna narawhom dak iż-żmien. Private jet x'inhu? Speċa ir-rabja kienet biret fi ħankun sinċir miegħek dak iż-żmien. Kelli rabja u mibeda kbira l-danis. Nifhem, mraħsab wara issa. Ma two wrongs don't make a right. Let's not equivocate on that. Mux qed ngħidlek two wrongs don't make a right. Qed ngħid jekk ir-reazzjoni ta' dak iż-żmien għal fatt li xi ħadd mar jara logħba futbol kienet ta' rabja daqshekk. Għax fil-kuntest tal-awstorità, ifhem, ovvjament ma tix tipperswadi lili ma nafx taf dwari. Iva, le ma mhux minix jagħtaw biex nipperswadik ta' xejn. Le, imma jekk fis-sens li jiena ovvjament irrabjat ħafna għal dak li ġara pajjiżi immensament. Però li qed nispjegaliku li dak seħ f'kuntest ta' austerità. Jiena niftakar l-ommi fl-aħħar tax-xahar tgħidli ġan fadlilna €2 fil-bank account. Umbat tisma dawk l-istejjer. Pero fair enough, John. U fair enough u ekku u deċiżjoni diffiċli li ttieħdu dak iż-żmien nassigurak li kienu diffiċli immens. Mhux bħalma qed jiġri llum għax aħna dak iż-żmien konna marbutin bir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Il-deficit ridna nżommuh taħt 3%. Ma kenniex option bil-fors hekk kellna nagħmlu. Tajjeb meta tidħol fl-Unjoni Ewropea bħala membru, għandek it-tajjeb u għandek il-ħażin, għandek ir-regoli u trid tissegwihom. U allura lilna ma ħallewniex dak iż-żmien li aħna nissussidjaw b'kuffaġni il-prezzijiet taż-żejt u allura l-prezzijiet tal-Malta. Kien hemm limitu ta' xtajna nagħmlu. Ara issa kompletament differenti. Issa l-gvern għal volja għandu diffikultajiet finanzjari, però għandu miljuni li tqedu fuq il-mejda mill-Unjoni Ewropea biex nissuperaw l-ewwel il-COVID u issa dil-kwistjoni. U anka d-deficit xedulu dak hemm xi protokolli inti d-deficit ma jistax ikun iktar xedu dak il-protokoll. Dak huwa il-patt ta' stabilità. Il-patt ta' stabilità li jorbot il-pajjiżi kollha li jżommu d-deficit taħt 3%. Dak il-patt ta' stabilità darba minħabba l-COVID, minħabba il-gwerra fl-Ukrajina, minħabba jekk. Dak il-patt ta' stabilità twarrab ġie sospiż u qed iħallu lin-nies kollha jtelgħu id-deficit illum. Id-deficit illum huwa qrib id-9%, 9-10%. Id-djun li aħna għandna llum bħala pajjiż splodew. Ġifieri jekk taqsamhom ras ar-ras, illum għandek isu kull persuna Maltija għandha jisu 18,000 euro dejn fuq rasa. Diki, il-punt li jiena inħares leħ, pero mhux kulħadd jares leħ, huwa li meta tara il-numru ta' nies li qegħdin friskju ta' faqar f'pajjiżna, dawn huma friskju, mhux il-faqar, friskju ta' faqar. Normalment jinkludi l-pensjonanti, l-anzjani, daw. Tajjeb, u jew li jkunu morda, eċetera. Dawk li jkunu friskju ta' faqar, illum tela l wieħed mill-ogħla percentaġġi li qatt kellna. Li tfisser li l-ġid f'pajjiżna mhux qed jitqassam bil-ġustizzja soċjali minnu tajjeb qed isir tajjeb iżjed, però minnu ħażin qed disproportionate. Ir-rekord li qatt niżel dan numru kien fi żmieni fl-2006. 2006 huwa l-inqas jisu 14% tal-popolazzjoni. L-inqas li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. Għaliex? Għax il-policy tagħna kienet dejjem isma' ejja noħolqu l-attività ekonomika, noħolqu l-ġid, ngħinu min għandu l-kuraġġ jinvesti biex jinvesti, però mbagħad noqogħdu attenti li l-ġid li jinħoloq jinqasam b'mod ġust. U għalhekk mbagħad ivvintajna miljun miżura biex intejbu lil dan qasam, inkluż ukoll nagħmel dijuni qafaw għax nista' neqbad dej sa da filgħodu. Aħna kellna żmien reċenti, fi żmieni, sa meta jien kont Prim Ministru, li jekk kint pensjonant,
Mela għalaqt il-61 sena. Tajjeb. U sa tibda tirċevi l-pensjoni. Jekk l-għada li għalaqt il-61 tmur taħdem, il-pensjoni titlifa. Tajjeb, x'kien qed jiġri li ħafna anzjani kienu xorta jisibu xi xogħol x'imkien, però ma jiġix dikjarat. Black mark. Meta aħna tħanna biex nagħmlu riforma fil-qasam tal-pensjonijiet, jiena l-gvern deċidejna illi dir-regola nnaħħuha li inti tista' tiqpa tirċevi l-pensjoni, issa tal-onorarja, ma insomma, tirċevi l-pensjoni u tmur taħdem u taqla l-paga kemm trid u kemm jogħġbok u l-paga iż-żomma. U żomm il-pensjoni. Għaliex? Għax il-pensjoni ħallast għaliha, tul ħajtek ħallast il-bolla. Propju biex ikollok il-pensjoni u affarijiet oħrajn. Allura, bid-dinna di, vera li tellajna l-età tal-pensjoni minn 61 Għal 65. Għal 65 spreadjata, għax ma telax mill-ewwel għal 65. Ma tella tal-65, imma di l-fatt li tella tal-65 sena tfisser li flok inti l-aħħar 5 snin għextom taqla 2/3 tal-paga, baj taħdem taqla l-paga kollha. U meta tispiċċa mbagħad tu tala il-65 tuħu l-pensjoni u tuħu l-paga jekk trid tiqpa taħdem sa meta għandek 70 u iżjed. Daw kienu bidliet kbar li permettunna allura li l-anzjani il-pensjonanti l-iktar vulnerabbli b'xi mod jew ieħor ngħinuhom ftit jissuperaw id-diffikultajiet. Kien hemm ħafna iżjed tagħmel imma dal il-punt prinċipali, it-qassim tal-ġid li l-pajjiż qed joħroġ bħalissa mhux qiegħed jiġi imma imqassam speċjalment lejn dawk il-familji li huma l-iktar fil-bżonn. Mela, xinħos li mojna naqraw off point minn l-actual mistoqsija. Il-mistoqsija kienet, tipo, jekk il-Partit Nazzjonalista kien tilef il-kapacità li jkun kreattiv u jew vantaġġ minn situazzjonijiet varji. Naħseb il-kas ta' Joanna Kassar li kien opportunità illi flok kellek l-Attorney General qed jiftaħ appeal biex dil-persuna ma tkunx tista' tiżewweġ, seta' jsir tibdil fil-liġi biex dil-persuna Tinata li jett li. Il-bidla fil-sess jew il-ġeneru. Iva. Le, qed nifhem il-mistoqsija. You know, it gets recognized by law u di tista' tiżewweġ lil min trid. Iva, ma kien hemm argumenti legali komplikati li żammewna milli nagħmlu dan il-pass. U kellu l-effett kif qed jintqal, però mhux f'dak il-qasam biss anke f'affarijiet oħrajn. Imma iva, r-risposta hija stajna ħadna forsi konna ftit iktar avventurużi u wessajna ftit iżjed il-kapaċità tagħna li nilleġislaw malaj, imma aħna dejjem konna dal-ewwel minni, dejjem kont prudenti ħafna, attent ħafna, qabel ma nġib bidliet li jiskossjaw is-soċjetà tagħna f'daqqa waħda. Konna tiġà għaddejna mill-kwistjoni tad-divorzju kien hemm din l-issue wkoll. Stajna trattajnija mod differenti, pruvajna nibriġja u nerġa' ngħid ippruvajna, però Ħana mill-grok. All right. Tal-aħħar naħseb. Mela ħana għamdaqqa su tal-aħħar. Però risposta għal mistoqsija ċarament hija li iva stajna, però daw l-affarijiet nerġa' ngħid, l-atteġġamenti tiegħi dejjem kien isma' daw bidliet kbar fis-soċjetà tagħna, noqogħdu attenti qabel ma nagħmluhom għax il-konsegwenzi tagħhom ma nafux x'inhuma. Mela, ngħaddu għall-mistoqsija li jmiss li hija ta' David Muscat li jistaqsi il-qasma li hemm illum fil-PN għandha ruq tagħha fi żmien inkluż fi żmien Gonzi. Li tiġi inti. In retrospect, x'mamilx il-PN li dak iż-żmien kien diġà jidher li qed jaqta' lura biex dan ma jseħħx. Ħanajlek, inti titkellem fuq il-qasma fih dan il-PN. Il-verità il-PN minn dejjem kien magħmul minn kurrenti differenti. U għadda minn żminijiet ta' bidliet illi mhux neċessarjament kulħadd qabel magħhom u bidliet li ħadu atteġġamenti. Pereżempju, meta tfaċċa Edi Fenekadami fuq l-istorja tal-Partit Nazzjonalista, ix-xiftja l-ideoloġija l-ħsieb politiku kollu tal-Partit Nazzjonalista għal fuq il-qasam soċjali. Il-partit sar dak li wieħed jista' jsejjaħlu ċentru xellugi, left of center. Tajjeb, u beda jifoka tajjeb ġustament fuq id-drittijiet tal-ħaddiema, fuq il-qasam soċjali, fuq ir-realtà tal-familja, fuq id-dinjità tal-persuna, etc. Dak ġabu Edi fi żmien meta il-partit kellu relattivament suċċessi kbar f'pajjiżna, ma jfissirx li kien hemm il-partit ma kienx ħanuża l-kelma maqsum f'opinjonijiet differenti. U l-istess, meta kellu għażliet x'jagħmel ta' min sa jsir viċi kap u mhux viċi kap u dan l-affarijiet kollha. Il-partit għadda però rnexxielu dejjem isib fl-aħħar mill-aħħar dak it-triq tan-nofs li jmexxih il-qudiem.
Imma llum it-triq tan-nofs. Illum il-problema hija fl-opinjoni tiegħi issa tajjeb it-transition ta' partit politiku li għadda snin twal fil-gvern għal partit politiku li issa qiegħed fl-oppożizzjoni, dik it-transition għadha ma seħħitx kompletament. Għadna ma drajniex fl-opinjoni tiegħi ta' osservatur minn barra xi tfisser funzjoni politika meta tkun fl-oppożizzjoni. X'inhu r-rwol tiegħek? U x'inhi l-funzjoni u kif jiffunzjona l-partit. U minflok qed nintilfu wis fl-issues ta' bejnietna internament. Issa nerġa' nirrepeti, jien m'iniex parti minn dan kollu, ma nipparteċipax f'daw it-tip ta' diskussjonijiet. Imma naħseb illi di l-problema li għat irridu naġġustaw li nafusna wara 9 snin fl-oppożizzjoni, ġifieri dan mhux imma għadu l-partit ma aġġustax li l-nifsu. Għalfej ma hija attitudni biex ta' tismaħ tingħad ħafna partikolarment mill-kamp tal-Labor li jgħidu daw qas jafu jgħodu fl-oppożizzjoni. Daw moħħhom biex imexxu biex huwa impossibbli għalihom li jkunu oppożizzjoni. M'għandhomx mhijiex fil-fakultà tagħhom. Parti korre, mhux ma npoġġix b'dak il-mod jien kieku, għax da partit illi nerġa' nirrepeti ġab bidliet kbar għal pajjiżna u li jara dak il-bidliet f'daqqa waħda qed jitnaqru ittieħrasu. Tajjeb, jiġifieri fejn aħna konna nduru l-Ewropa u fuq wiċċ l-idej u llum turi l-passaport u jitqu bik. Tikkrasek hu. U tibda tajt immara ara xġara, etc. Issa, l-aġġustament għal-partit fl-oppozizjoni ma ssirx millum għall-għada. Jina naħseb li Bernard qed jagħmel biċċa xogħol tajba, però ibsa. Nirrikonoxxi li hija challenging għalih, imma daqskemm ukoll kien hemm il-perjodu ta' żmien taħt Adrian Delija wkoll. Anki Adrian kien qed jimmaneġġja il-partit. Mhux jagħmlu x'taffariet għall-ar sejrin. F'termini ta' popolarità żgur. Alright, ma dak ma tistax tkejjel b'dak il-mod. Il-partit jgħaddi minn momenti differenti, jiġu momenti fej il-popolarità titla, jiġu momenti fej il-popolarità tinżel. Sissa nieżla biss. Sissa nieżla, is-surveys hekk qed juru. Però x'taħseb mill-fatt li ma nafx rajtx l-aħħar survey tal-ludi mhux tal-patruni ma ħansaqsija xorta. Fl-aħħar survey tal-illum minn għalija l-illum kienu għamlu survey fewrew li t-tielet partit fil-parti tal-elettorat ta' taħt il-35 sena huwa aktar popolari mill-Partit Nazzjonalista. Ma naħsibx li hija korretta fl-opinjoni tiegħi jien almenu mill-assessment li nagħmel jiena. Inti l-assessment tiegħek kif tagħmlu? L-assessment tiegħi huwa li l-partit għadu mhux fil-livell ta' popolarità li għandu bżonn ikun, għad fadallu ħafna xogħol jsir, però jissupera ħafna iżjed il-partiti iż-żgħar ngħidulhom hekk. Le taħt fil-cohort ta' taħt it-35 qed ngħidlek. 35 and under bej 16 u 35. Ifisser li għandu problema f'dak is-settur u rrid jindirizza, però finalment l-elezzjoni ġenerali naħseb jiena li fit-terqat ma kienet f'dak il-kategorija għal-Partit Nazzjonalista dejjem kien popolarissimu. Kien popolari, eżatt. U kien popolari għaliex ftul dak is-snin enfasizzajna ħafna il-qasam tal-edukazzjoni, il-qasam tal-edukazzjoni, il-qasam tal-investiment fil-futur tiegħek, il-postijiet tax-xogħol, il-pagi, il-kondizzjonijiet tax-xogħol, eċetera. Issa, x'inhi s-sitwazzjoni illum ma nafx tal-under 35, però għandek raġun. F'dik il-kategorija l-Partit Nazzjonalista dejjem kien minn ta' quddiem. Min kien għamlu s-servi, mela. People younger, close up. People younger than 35 are more likely to vote for ADPD than PN. A new survey has surprisingly found. The results from Malta Today's latest political survey show that 7.3% of voters aged 16 to 35 intend to vote PN compared to 8.3% who plan to vote ADPD. Disaster. Li tfisser li l-partit irid jiffoka fuq dak il-qasam u jien ma naħsibx li hija impossibbli li dak il-qasam jintrebaħ. Jiġri dak qed titkellem kategorija. Dak il-qasam jintrebaħ mill-Partit Nazzjonalista. Il-viżjoni li joffri il-Partit Nazzjonalista. U taħseb li possibbli li jerbħu l-ADPD? Le, ma naħsibx ma nafx jiena minix nista' niddivina x'ħajġri fil-futur. Elezzjoni ġenerali tintrebaħ mhux mill dik il-kategorija biss, tintrebaħ mill-kategoriji kollha, jiġifieri tittara l-etajiet kollha u tittara r-riżultat kollu sħiħ. Però kif qed tajjeb inti, dik hija kategorija li għal ħafna snin aħna konna nieħdu il-maġġoranza tagħha. U jekk maħniex qed noħduha hemm bżonn li jsir sforz biex il-viżjoni li għandu l-partit
lil dik il-kategorija, ġifieri il-futur tiegħek xi trid li jkun. Jien naħseb li għandhom il-PN f'dak il-cohort għandu problema ta' kriżi ta' identità kważi. Jien niftakar żmien fej il-PN speċa kienu meqjusa biex l-iktar progressivi daħluna fl-Ewropa u l-informatika u daħal l-internet taħtna, u speċa kien il-progress. Illum il-ġurnata iż-żgħażagħ jipperċepixxu il-Partit Nazzjonalista bħala partit antikwat li marriċ id-divorċ li jobgħod il-gejs, mhux jobgħod il-gejs, nażaġera, ma li huwa konservattiv, eċetera, eċetera. Ġifieri għandu dik il-problema. Issa il-problema wkoll hija li ċertu element ta' konservattivizmu il-PN dejjem kellu u l-konservattivizmu mhuwiex neċessarjament xi ħaġa ħażina, però iż-żgħażagħ u l-konservattivizmu bħalma nafu qatt ma kienu kbar. Għalhekk hija dilemma forsi ma tifhimha jiġifieri u tiġi indirizzata. Tajjeb u tiġi indirizzata billi mhux f'daqqa waħda tiftaħ il-bibien u jidħol dulluvju, mhux hekk tiġi indirizzata għax allura aħna qasbat ixejjer marrieħu. Fil-politika trid tkun inti skont fejn ir-riħ qed jixraq tendilem, trid toħroġ fl-opinjoni tiegħi bi programm politiku li jindirizza il-preokkupazzjonijiet ta' din il-kategorija tan-nies u taż-żgħażagħ tagħna li tfisser karriera, xogħol, futur, post fejn inti tgħix, sikurtà u anki l-opportunità li inti tkun kburi li inti membru ta' dan il-pajjiż. Daw kollha ħadu daqqa kbira. U naħseb li l-Partit Nazzjonalista da kollu jista' joffrih għax għandu track record fl-istorja tiegħu li dejjem offra dil-viżjoni aħjar. Il-verità li minn numri li naraw il-żgħażagħ jippreferu jitilqu at this point. Ġifieri li hija kriżi straordinarja. Brain drain tagħha. Isma' barra għandkom jisien Tommy xawla. Chris. Hawnhekk mawx. Hawnhekk mawx u qed insofru. U inti bil-ġlek ġejtu bl-ingravata u l-podcast ta' John. Oriġinarjament kelli pjana l-ġurnata li inti għaxħaqtu li kollu. Dik l-istorja, dak kull min qed taraw hekk. L-istorja tagħhom. Mela, isma'. Mela, ġuh mill-bira il-gideb li jgdeb. Cheers. Cheers, viva. Cheers. U grazzi tal-ħinti għak naprezza ħafna. Mela inti għandek tajjeb ħafna, inti għandek Inquisition. Ija, għax trid tkun taf il-verità. Għandi kurzita jekk hux biex tmerri xi ħadd ieħor li għandu xi ħaġa oħra differenti. Le, l-istorja ġejja minn u fil-fatt huwa x'opportunità tajtni. Mela, Inquisition kienet l-ewwel band li kelli. Jien meta kelli 16 sena, kelli band u ovvjament qabel ma kelli l-ewwel diska kelli l-ewwel tatu. U kelli di u għandi oħra u hekk l-istess ukoll. U kombinazzjoni kbira għax dak li bdejt il-band miegħu il-bieraħ daħal Patreon dalli u bat li għalli isma għalli kontili ta' biex nidħol Patreon u tħalt Patreon miegħek. U naħseb ħajkolli bżonn inċempillu mmur nieħu tnejbirra miegħu. Imma dik kienet l-ewwel rap band tiegħi u lum il-ġurnata jisa tagħmel sens għax insa l-inkwiżizzjoni sagra spiex ta' illum jien naqra inkwizittiv. Inkwizitur. Le, dik kondizzjoni. Imma inkwizittiv u xina. Inkwizittiv. Kaj, hemm ACM barra. Mixawl, intu għand tħossu sħana? Le, aħna tinħossu sħana. Mela, Anthony De Bono, can you answer Anthony De Bono huwa kien mistieden fuq il-podcast Joe Anthony dak l-istess wieħed? Żgur li le? Jena naħseb li iva. Mela, can you answer to the allegations that the lucrative contract for legal services to the PA given to the law firm of George Abela and later passed to Robert and Lydia while increasing significantly in value was a form of appeasement to Abela? What other justification could there be for such a contract being awarded and renewed continuously without tender? Here's Daphne writing about it in 2017. Jek tista' ma sibli paragrafu ġemmek battalajt li
Sibli paragrafu li spiex ta' jikorrabora dak li għadax. U iva, memx, assolutament ma kellix naqsam xej ma di deċizjoni, ġiviri, di deċizjoni ta' min. Mandax taqsam xej ma George Abela, mandax taqsam xej ma xi forma ta' ma nafx biex nżom, ma fimx lil min sanżom kontent jien, ġiviri lil George Abela, jek fimt tajjeb tal-appeasement Skont defni li jekk il-memorja servini korrettament, defni tisħaq li dan kien xi xorta ta' ringrazzjament lil George Abela għaliex kien appoġġa lil Partit Nazzjonalista fil-impen tiegħu biex idaħħal il-Malta fl-Unjoni Ewropea. Le, ma żgur li le, għalmenu mhux jien ħadd d-deċiżjoni biex inkun ħadd kollox, all right? Di deċiżjoni li tkun ħadet il-MEPA, il-bord tal-MEPA. Ma kellix taqsam xejn. Kontrat imdaqqa. Between 2001 when they first got the contract and 2011 they built planning authority for 1.23 million euros in fees. They are estimated to have billed a further 500,000 in fees in the next 6 years. Estimated. Onestament, pero ġifiri da, oġġetti li wieħed jista' jiverifikhom. Tittara daqsxejn mhux it-totali, s-sigħat ta' xogħol li daħlu, volum ta' xogħol m'għandix idea, tajjeb jien nassumi dejjem illi dak lot il-punt li qed jagħmel naħseb l-iktar importanti hija li saret mingħajr ħruġ ta' tender. Għax naħseb saret minn ħruġ ta' tender għax jista' jkun li l-MEPA ħasset li mhijiex obbligata li timxi mal-regoli tal-gvern ta' kif joħorġu tenders għal-servizzi tal-procurement. Però ma nafx inwieġeb għax la darba ma nkunx naf id-dettalji allura. Però kien ħabta fej inti kellek il-MEPA fidejk li. Imma għal-riforma tal-MEPA mhux għal kif topera floti tal-kuntratti tagħha l-esperti u l-konsulenti u ma nafx kemm il-100 persuna kella timpiega biex tkun tista' tieħu d-deċiżjoni tagħha. Ġej ma konx nidħol fil-kwistjoni meta jkunu jridu jsiru l-impact assessment, l-environment impact assessment jiswew l-eluf kbar tal-liri u fej ikun hemm kontestazzjoni tal-MEPA u allura tkun trid tqabbad l-esperti biex tivverifika. Jien naf ma konx nidħol f'dak it-tip ta' mekkaniżmu intern, ma assolutament. Kif jażluhom il-dan nies. Però ma nafx inwieġeb fuq dal-każ partikolari u kif ingħata l-kuntratt lill-kumpanija assolutament nista' niggarantija 100%. Sorry. Illi ma kellha assolutament x'taqsam xejn mal-kwistjoni ta' George Abela u l-pożizzjoni tiegħu li setaħa fi żmien l-Unjoni Ewropea mhux Unjoni Ewropea żgur li le. U semmaj jiġifieri ingħatat anke qabel ma qasir nużaħ l-argument ta' qabel żmieni. Nerfa' responsabilità wkoll. X'kienet il-linja tagħha? Bażikament il-post hija fuq Robert Abela kien għamel post jikkritika lil Simon Busuttil u kien għal il-klikka ta' nies insomma. Ix qalet fuq dak li qed jistaqsi Anthony importanti. Defni ġast kien qed tgħid li bażikament Robert imissu jistħi li qed jikkritika lil din il-klikka x'huma l-klikka li jagħmlu l-missieru President u li lutawh dan ix-xogħol. That thinking is a bit fucked. It's like, shut up, we paid you. Yep. Is that what she's saying? Essentially. Can we just get the quote? Can you find the quote where she's saying it? All right, bro. But sib xisma. Ma definitely li taqqat waħda mal-oħra nassigurak li mhux il-każ. Assolutament. Ma kienx hemm aġevolazzjoni. Aġevolazzjoni sempliċement għax huwa bella. Le, ma tarax. Żgur minn ħati għaj żgur li le. Għax ostra minn tender dak it-tip ta' flus. Problematika. Ħanajlek, Iva, vera. X'inhi r-raġuni li saret minn tender ma nafx. U jista' jkun għax hija awtorità indipendenti. Għax il-diffikultà kbira hija illi l-awtoritajiet tagħna mhux kollha joperaw taħt il-kundizzjonijiet tal-loti tat-tenders ta' meta jagħti t-tender il-gvern. Però ma nafx inwieġib għax la ma nafx nista' nivverifika u nara daqsxejn u nsaqsi ħan nara x'kienet l-istorja. Għamel control find Europe because that is the kind of linchpin in this conversation, right? Okay.
which brings me to how the old clique that ruined the country before 2013 took Malta into European. Or maybe it's not. Fuck it. We're just going to link the article in the comments and people can deduce their own conclusions. All right, mela, David A. X'taħseb dwar il-kwistjoni tal-revolving doors? Ex-ministru jew segretarju parlamentari jew anke maġistrati jew mħalfin jew persuni oħra f'karigolin għandhom tal-inqas iżommu l-bot milli jippratikaw fin-negozju jew jagħtu servizzi personali nisentaw it-tobba fil-brackets minħabba nuqqas tagħhom għal numru ta' snin sabiex l-influenza tagħhom tonqos fuq awtoritajiet li jiġu warahom u jew inaqqas iċ-ċans li jużaw b'vantaġġ għalihom informazzjoni konfidenzjali li forsi kellhom aċċess minħabba pożizzjoni tagħhom. Naħseb li dan huwa pass neċessarju li jittieħed f'pajjiżna, però irridu niftħu għajnejna r-realtajiet ta' ġifieri kull darba qegħdin noħorġu b'xi ħaġa li jekk mhux sa tiġi kompensata b'xi ħaġa oħra, tagħmililek werti tu li tidħol għall-politika għax at this stage ma nafx min sa jinteressa ruħu jidħol għall-politika. U fil-ħajja politika, l-ispazju ma jibqax vojt. Jekk inti tħalli spazju vojt, jiġi okkupat minn xi ħadd u x'aktarx dak ix-xaħat ma jkunx l-aħjar persuna idonea għal dik il-kariga. Mela, iva di ta' revolving doors naqbel magħha, ġifieri li aħna nagħmlu perjodu ta' żmien fejn dak li jkun li kien ministru u x'nafin f'qasam partikolari ma jidħolx f'ċertu oqsma oħrajn jew fl-istess oqsma fil-ħajja privata tiegħu, però laqqas irridu noħolqu problema fejn da jmut bil-ġuħ. Mhux hekk. X'qed tipproponi ġifieri li pereżempju jiena wkoll nixtieq li l-politiċi kollhom paga ferm aħjar milli għandhom. X'qed tipproponi pereżempju pensjoni ta' 3 snin bħala cooling off period pereżempju? Teżisti, ma hija marbuta b'regoli strambi u forsi ftit svantaġġati. ċoe, aħna daħħalna sistema li lil min ikun ministru u kun ilu ministru skont iż-żmien għax l-ammonti varja skont kemm is-servizz tkun tajt. Malli tirtira inti tirċevi somma ekwivalenti għal kull sena tirċevi somma flus. Sakemm inti però ma ssibx xogħol ieħor għax malli ssib xogħol ieħor titlifa dik is-somma. Jew tirċevi l-pensjoni, pereżempju fil-każ tiegħi, meta jien irtirajt, jiena kelli 61 sena, il-pensjoni kont intitolata lejha ta' 62 sena, u allura għamilt sena ma nirċevi xejn, għaliex la darba kont qed nirċevi il-pensjoni ma skwalifikajt li l-nifsi, skwalifikat mis-sistem. Anyway, ma tagħmilx differenti. Li nistgħu nagħmlu għantejbu dak il-pakkett biex norbtu lil min okkupa dal-karigi milli ma ngħidx jabbużaw, imma almenu jevitaw il-perċezzjoni ta' abbuż. Jew potenzjalment. Jew potenzjalment, ma tista' jkun anke l-perċezzjoni hija ħażina. Anke l-perċezzjoni hija ħażina għax jista' jkun iktar bniedem onest. Imma jekk l-impressjoni hemm barra qed titwassal li jint stajt qed tiftaħ lilek innifsek għal l-akkuża, naħseb di tiġi rranġata. Imma rridu nkunu lesti pajjiżna illi nikkumpensaw ta' dan l-affarijiet kollha. Inkella sanħallsu prezz ħafna iktar għolji fil-verità. Alright, mela, isma, il-mistoqsijiet tal-patruni huma lesti, jiena għandu l-aħħar mistoqsija għalik li l-ikbar dispjaċir u l-iktar ħaġa li nkburi biha. Li jien l-iktar gburi hemm lista. Hemm lista sija, u minnhom ma semmejnihomx, assolutament. Imma fis-sitt sigħat li lna bil-qiegħda. Ġifieri jiena niftaħar illi it-tfal b'diżabilità li qabel konna nibatuhom hekk imsejħa f'skejjel speċjali. Ipperswadejt dak iż-żmien lill-Ledi Fenekadami lill-unions tat-teachers li ma tantx oġbithom l-affari biex tfal b'diżabilità flok inwarbuhom fi skejjel mwarbin imma fejn hu possibbli, kull fejn hu possibbli jintegraw irwieħhom fi klassijiet ma' tfal oħrajn. U l-argument tiegħi dejjem kien li hekk jitalmu mhux biss it-tfal b'diżabilità, imma tfal li m'għandhomx diżabilità jitalmu li s-soċjetà hija magħmula minn persuni differenti minn età żgħira. Għalija dik il-bidla ġabet bidla kbira u illum mhux f'dak il-qasam biss, illum tidħol tmur il-mepa jekk il-binja li sa tibni m'għandix rampa jew m'għandix lift wiesa biżejjed biex
iħalli wheelchair tidħol. U memx il-faċilitajiet anki sanitarji li daw bidlit ba. Jgħaddu isom qatt ma kien xejn, ħadd ma jagħti kasom, imma din kienet ir-realtà għal eluf ta' persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom li kienu jsibu il-pajjiżna malu għalihom. Illum jiena meta ngħaddi f'triq u nara anki rampa tara, dik għalija li ġibna dil-bidla fil-ħajja tal-familji tagħna, imma ħafna iżjed, imma waħda. Il-mod ta' kif daħħalna il-Munita Ewropea li salvatna fil-kriżi li aħna kellna għalija huwa mument straordinarju. Il-kriżi tal-Libja huwa mument fejn pajjiżna wera x'inhu kapaċi jagħmel. Jiġifieri dawn Mater Dei. Daw ma nistax ninsihom, daw kienu riżultati. Hija stramba li Mater Dei tinkludija mal l-affarijiet li tigburi minnhom minħabba li huwa naqra ta' albatros madwar l-lon tal-Partit Nazzjonalista in ġenerali. Ma naħsibx da Mater Dei le. Ma taħsibx minħabba li dam iktar biex jisemma ma ħafna, jisemma mhux hekk di. U li sewa id-doppju u triplu mhux kemm. Iva vera, imma n-nies japprezzaw x'bidla kbira ġabet mill-isptar San Luqa l-isptar Mater Dei u servizz li qed jingħataw hemmhekk. Imma semmejniex il-Belt Valletta il-post fejn trabbejt jiena fejn twilidtu trabbejt. Belt Valletta llum. Mitmillim naħa tal-belt di? Naħa tal-Knisa tal-Karmlu, Old Mint Street, Sada Zekka. Sada Zekka tiġi. Imma uħud minnkom żgur jiftakru meta konna nidħlu l-Belt Valletta fl-entratura tal-Belt Valletta u rieħa tinten ta' miċ tinten. Mela aħna konna nilqgħu it-turisti u l-Maltin fl-entratura tal-Belt Kapitali tagħna b'rieħa tinten car park bil-karozzi mixħutin hemmhekk, wires għaddejjin kullum kien, swar mimlija pjanti tal-kappar, il-belt illum għandha entratura li flok tajdlek dabbar rasek ħana laqlek il-bib f'wiċċek, qed tajdlek idħol ħannilqak ġew, għandek binja ta' parlament li qasna f'kemm ikkritikaw u qalu affarijiet fuq dal-bini tal-parlament. Dizinjat minn wieħed mill-aqwa periti tad-dinja, Renzo Piano, u li wara dik il-kritika kollha, jekk illum tidħol fil-websites tal-Ministri, issib ritratt tal-Parlament fil-website tagħhom biex tara. Insomma, it-teatru irjali li suppost qed jintuża għal attivitajiet kulturali, il-bidu mal-estate fi żmieni, mal-pjan tiegħi kien il-palazz tal-President li dak iż-żmien kien il-Parlament, noħorġu l-Parlament minnu, imur fil-Parlament il-ġdid u il-Palazz tal-President isir propju il-ċentru kulturali tal-Belt Valletta, fej jkun hemm espożizzjonijiet tal-fidda Maltija, tal-ilbis antik Maltin, jkun hemm espożizzjoni konstanti u t-turisti qed jgħidulhom idħlu ġewwa. U mbagħad Santirmu li jiġi mibdul f'ċentru ta' studji storiċi, ta' studji kulturali, eċetera. Dan kien ma' l-Belt Valletta nbidlet, mur il-Belt Valletta llum li jgħiduli li hemm ma' 70 boutique hotels ġol Belt Valletta. 70 boutique hotels. Meta sa 20 sen ilu kienet tkun ċimiterju l-Belt Valletta tidħol fiha. Illum ġejna fl-estrem liħor issa, nispera li ma jagħmlux l-iżbal kbir illi jirrendu lil Belt Valletta l-ekwivalenti tal-Paċeville ta' dik in-naħa bl-istorbju u bl-affarijiet. Mhux qed ngħid ma jkunx hemm attività, imma gburi li ħallejt il-Belt Valletta aħjar mill-li sibta, u żgur li gburi, u tuħu pjaċir tara li l-Belt Valletta hija hekk u li tilqak b'dak il-mod sabiħ. Daw, il-partijiet li jiddispjaċini fuqhom, il-kwistjoni li kif ġiet ħendiljata l-kwistjoni tal-onorarju. Għaliex ħassejt illi l-pajjiż għandu bżonn jindirizza l-ixju ta' x'kumpens joffri lil min jidħol għall-politika. Għandu bżonn bħall-ilma f'nofs id-deżert biex niġbdu nies tajbin lejn qasam politiku. Għandna bżonn nwaslu dal-messaġġ u sfortunatament mingħajr ma kont nafu, mingħajr ma rrid, għamilt iktar ħsara milli ġid. Jiġifieri l-istorja tal-onorarja għalkemm inħoss li kont ġustifikat fuqha, però l-mod kif ġiet handled għamlet iktar ħsara milli ġid u tat dimensjoni żbaljata, ħażina, negattiva
tal-ħajja politika. Jiddispjaċini għal dik għax naħseb huwa diżappunt fl-opinjoni tiegħi. Huwa falliment li jiddejjaqni ħafna. Dak huwa l-ikbar peace, l-iktar ħaġa li naħseb affarijiet oħrajn imma kieku kelli nażel l-iktar wieħed kien dak. Bat ikun hemm momenti oħrajn fejn tajt distajt tagħmel taħjar, ma kieku kelli għax verament ħassejt u għadni nħoss llum. U mhux waħdi, għax biex issa ħarġet il-proposta li nagħmlu id-deputati full-time, bil-fors li anki ħadd ieħor qed iħoss li hemm problema. Bil-fors. Li kien bniedem razzjonali Però kien żball, jiddispjaċini li sar dak li żball, għax nerġa' ngħid saret iktar ħsara milli ġiet meta suppost kienet xi ħaġa neċessarja għal pajjiżna. Dawk naħseb jiena kieku kelli naħseb f'momenti oħrajn fil-karriera politika tiegħi. Mela. Miktar imma affarijiet li nagburi bihom milli affarijiet li xtaqt li ma sarux. Naħseb huwa bilanċ politiku. Tajjeb li meta tirrikonsidra il-karriera tiegħek għandek net positive. Net no pun intended. Yes. Net no pun intended. Ma il-fatt li il-neputi tiegħek ta' 6 snin jieħu pjaċir jara tabella ta' inaugurazzjoni ta' park għal-familja u li jibatlek permezz ta' missieru ritratti hija xi ħaġa ta' soddisfazzjon kbira. Immaġna. Dr. Gonzi, għandek starija tal-aħħar qabel ma nagħlqu? Nispera li dan il-programm iservi biex iwassal messaġġ li jinkoraġġixxi lin-nies, speċjalment liż-żgħażagħ tagħna, l-ġenerazzjoni żagħżugħa tagħna, li tara mhux biss in-negattiv fil-ħajja politika, imma tara il-pożittiv u tapprezza eżatt x'teżor għandna f'idejna. Għandna teżor li qed noħduh for granted. U hija ħasra li qed noħduh for granted għax qed ngħixu f'pajjiż li joffri affarijiet li pajjiżi oħrajn ma joffrux. U għandna bżonn nispjegaw dan il-ħin kollu lit-tfal tagħna, lill-elettorat tagħna, lil min jista' jagħmel differenza f'pajjiżna li dak is-sabiħ kollu għandna bżonn niddefenduh, għandna bżonn nindukraw u naraw jiżdied u jikber. U l-pajjiż għandu potenzjal enormi, imma irridu napprezzaw x'għandna u x'm'għandniex l-ewwel u mbagħad naħdmu għal quddiem. Ġieli konsidrajt li terġa' tidħol fil-politika? Le, naħseb żmieni għamiltu jien issa. Ma naħsibx li posti huwa lura fil-politika, ma dan affarijiet ma qasbis jadduli mill-korrutur ta' moħħi. Imma fejn nista' ngħin u fejn ingħaqadt anki ma' nies oħrajn li ġejjin mill-kamp politiku oppost biex indirizzajna klassijiet ta' żgħażagħ biex nispjegawlhom għal volja ġejjin minn kampijiet opposti, illum irtirati tnej li aħna, imma nispjegawlhom is-sabiħ tal-politika u fejn tista' tasam dak minnieh u fejn nistgħu nagħmlu, fejn nista' nagħti kontribut biex jitwassal dal-messaġġ nagħmlu bi pjaċir kbir. L-aħħar kurżità, x'kien il-qaj tal-istedina tiegħi? Għaliex. Kont taf li tkun impenjattiva, kont taf li tkun fit-tul? Iva. Għaliex kien wasal iż-żmien fl-opinjoni tiegħi li b'ċertu limitu però nindirizza ċerti affarijiet għax hemm wisq opinjonijiet jiġru hemm barra. Jien nispera li ma offendejt lil ħadd imma hemm wisq opinjonijiet li ngħid imma possibbli, possibbli, intenzjoni tajba ta' xi ħadd tiġi mawġa b'dal mod u allura x'inhi l-aġenda, eċetera. Allura naħseb kien wasal iż-żmien li ngħid isma' di l-istorja issa taqbel jew ma taqbilx magħha, ma dawn huma l-istejjer l-korra jew wħud mill-iktar importanti li għext jiena tul ħajti. Hemm daqs kemm tkellimna darbtejn tliet darbiet oħra kieku rridu, imma jasal il-moment li l-intervista trid tasal fl-aħħar tagħha. U naħseb il-programm tiegħek u il-podcast tiegħek, il-metodu tiegħek, naħseb huwa metodu tajjeb li wieħed jagħti ċans lil dak li jkun mhux li marbut bil-ħin u ma tistax twieġeb u waqta fil-qasiret issa. Di l-opinjoni tiegħi, ħadd ieħor jista' jkollu opinjoni differenti, ma naħseb l-ewwel darba li kelli intervista fejn kelli ċans ngħid dak li naħseb li għandi ngħid. Jiena naqbel din pjattaforma eċċellenti. Jista' jonqos. Mela, isma' minn aparti ċajt napprezza ħafna l-ħin tiegħek, l-impenn li tajt kont
ħassejt li għamilt impen vera ġenwin b'din l-intervista. U nirringrazzjak, insomma, tal-li ġejta u għek, naqat miħaj, naqat ma sħabi, nittama li sa mux taħrab lem, naħdu grok tal-axħar fl-imkien. Mela, qabel ma naqta, insomma, nirringrazzja l-sponsors li għamlu dan il-proġett possibli l qabel kollox. Grazzi, immensa l-Patreons tijaj, tana, komunità tal-blieħ, speċa li dejjem tissaħħaħ u tikber. Patreon.com/John Malijek naqdu maħna. Aktar minnek, grazzi u kol l-Maple li san isma Empletters jom memxen barra, għax nasib ħanġu fl-idej, ġejjin fl-idej. Fadal biex tejġu bani jek trid. Beda li jtinħos fġism. Kollu tajta David. Kolla tarda. Lawċi għammar san kermajament. Mela, grazzi il-Maple, Jobs in Malta, Derek Meats, grazzi il-Browns, il-Welby, Skutriko, E-Cabs, grazzi il-Garmin, Yogi T, u grazzi u koll il-Spoon.mt li għenuni u koll biex namel ħafna riċerka fuqek. Tajjeb. Saħħit, għaddiħla. Ciao. Mela, tlaqna?